Il-ħamis 3 ta' Awwissu l-ħin huwa 8 preċiżi Antonello Bela jilqakom għal ftuħ ta' staġun ieħor ta' programmi fuq id-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva. Il-lejla f'xandira diretta se nkunu qegħdin nagħmlu Q&A session fejn matula intom is-segwaċi tagħna tkunu tistgħu issaqsu domandi lili kif ukoll fejn ovvjament nkun nistgħu weġibkom naf hemm diversi temi illi qed tistennewni li naffronta sta fl-istess ħin ukoll il-lejla sejrin nintroduċu il-mistednin anzi l-aħħar akkwisti illi n-netwerk tal-Kamra Sportiva għamel matul dan is-sajf u li se jkunu qegħdin jakkumpanjawna matul dan l-istaġun ta' ħidma. Qabel xejn ninsabu ukoll fl-aħħar battuti tal-partita bejn Dinamo Tbilisi u Hamrun Spartans logħba mill-UEFA Europa Conference League 98 minuta logħb Hamrun Spartans fil-vantaġġ bl-iskor ta' 1-0 grazzi għal gowl ta' Urs Duranovic fil-tmiem l-ewwel taqsima Duranovic li mbagħad tkaċċa. Riżultat illi nistgħu ngħidu hekk huwa wieħed eċċellenti mhux biss għal Hamrun Spartans iżda wkoll għal futbol Malti illi wkoll ra tim ieħor tista' tgħid javvanza għat-tielet round preliminari tal-UEFA Europa League. Hamrun Spartans ukoll kellhom assedju llejla speċjalment fit-tieni taqsima 99 minuta logħba nistennew is-suffara finali. Inkweldit Tbilisi imma jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin kif huma se jkunu Ferencváros tal-Ungerija illi ser jaffaċċjaw liċ-Champions Maltin f'din it-tielet fażi ovvjament issa ħaseb hekk l-astiċella tad-diffikultà għat-tim ta' Luciano Zamri ser titla' ftit ieħor u għal daqstant hekk kif nistennew il-referee ta' din il-logħba isaffar. Ovvjament mbagħad irdu naraw naqra x'ser jiġri hemmhekk. Sa dan it-tant ukoll Setting Sierra United illi l-bieraħ lura anzi l-bieraħ ikkwalifikaw ukoll għat-tielet round preliminari Gżira United illi min-naħa tagħhom ser ikunu qed jistennew il-lejla biex jaraw min bejn Drita tal-Kosovo u Viktoria Pilsen tar-Repubblika Ċeka ser ikun qed jaffronta lil Maroons fit-tielet round. Attwalment hawnhekk l-iskor qiegħed dak ta' xejn b'xejn. Għaldaqstant ukoll waqt dan il-programm ser nippruvaw naġġornawkom ukoll fuq dina il-logħba illi appuntu għadha kemm bdiet 100 minuta logħob sa dan it-tant fil-Ġorġja. Ovvjament l-istennija għal partitarja Ħamruniżi issa tkompli tikber biex isaffar għalkemm ma rridux ninsew li biex jisfurzaw il-ħin barrani Tbilisi li jiskurjaw tnejn u biex eventwalment jikkwalifikaw jridu jiskurjaw tlieta volderi iktar fil-fatt il-logħba tispiċċa issa Hamrun Spartans jikkwalifikaw għal round li jmiss proset il-Hamrun Spartans illi ukoll għaddew għat-tieni round, għat-tielet round anzi kif qedna riżultat li l-partitarji Maltin għandhom għalfejn ikunu purin irrispettivament ma' liema klabb iżommu. Matul il-programm tal-lum kif qegħdin naċċenaw ukoll se nkunu nilaqgħu ma' l-akkwisti l-ġodda li għamilna fis-sajf li għadda li ser jingħaqdu wkoll mat-tim tal-Kamra Sportiva. Għandna 8 tista' tgħid 8 persuni li naqdu magħna llum u li llejla ser ikunu wkoll qegħdin jidħlu jintroduċu ruhom matul dan il-programm wieħed minnhom qed jgħidilna diġà li qiegħed jarana qed nirreferi għal Robert Ewma li għandu jkun magħna madwar
nofsija oħra, Wayne Mikallef, proset Ħamrun li missija ibsa imma. Wayne, anke tbliżi għadna li jibsa, jiena ma ta' qalbi fatt imma fem. F'dawn il-lobit imdorjin namlu l-mirakli u fil-fatt, ma minn kont qed nitkellem jiena dal-għodu, għattilhom Ħamrun iridu biex jikkwalifikaw, iridu jidħlu għal għal tmim l-ewwel taqsima mingħajr ma jaqilgħu gol mhux tal-li ġara dan tal-iskurjaw. Inħeġġuġkom issa dan it-tant saqsu d-domandi li tridu fejn jidħlu Inter, Formula Wieħed, naf li hemm ħafna kien hemm ħafna kummenti fuq it-transfers tal-Inter illi ħalli nibda ngħid xi ħaġa fuqhom ukoll jiena sissa ħanejdu hekk jekk issaqsuni jekk kienx kuntent bit-transfer market tal-Inter għalissa se ngħidilkom rrid nistenna ftit qabel ma nitkellem ovvjament. Akkwistajna plejers illi nemmen li jistgħu jkunu utli bħal Davide Frattesi f'nofs il-ground, Marcus Thuram quddiem nemmen li ħajaqdina wkoll, Żagħżugħ Bisek illi wkoll fil-fema tiegħi huwa plejer illi ser jaqdina 100% il-plejer Ġermaniż akkwistajna lil dak il-plejer li min nista' nsemmi bismu minant Juventus għalissa ħan indirizzah bħala l-Kolumbjan li personalment ma ħadx pjaċir bl-akkwisti tiegħu sissa fil-lobby ta' ħbiberja qiegħed juri iżda illi huwa jista' jaqdina l-kemm jiena l-commitment irrid narah mit-19 ta' Awwissu iktar u iktar naħseb l-ewwel eżami għall-Kolumbjan se jkun fis-16 ta' Settembru fis-sitta meta nilagħbu d-derby. Tlifna ċertu plejers illi wkoll min ħabba l-età, min ħabba l-finanzi fqar illi għandna l-Inter, min għax rrid jilagħba tal-bully, rrid jilagħba tal-bully, imma sab il-min ikun bully iktar minnu. Għalissa ma nixtieqx nagħti ġudizzji fuq it-transfer market tal-Inter qabel ma jagħlaq is-suq. Min-naħa l-oħra tim ieħor li l-iktar insegwi, tim lokali ta' Hibernians, saru xi akkwisti fil-fema tiegħi naħseb akkwisti importanti kien dak tal-coach Branko Nisevic. Nistennew u naraw ovvjament l-lan ta' Hibernians irid ikun ritorn fil-żona Ewropa, però il-kampjonat ser jibda fis-16 ta' Settembru fil-kas ta' Hibs kontra Gżira. Ovvjament issa rridu naraw anke l-barranin il-ġodda kif se jintegraw personalment. Naħseb illi dis-sena l-kampjonat ta' Hibs irid ikun fuq 23 logħba anke fid-dawl tal-fatt li l-aħħar waħda se tkun propju kontra Ħamrun illi mistennija wkoll eh, jirbħu dan il-kampjonat. Qed naraw ukoll kumment Brady Buġġejja il-grupp Giannis Bastianos acquist tajjeb ħafna. Looking forward ukoll Brady li nara lil dawn l-akkwisti fl-azzjoni malajr kemm jista' jkun. Ovvjament dak huwa il-kapitlu Hibernis, rigward il-kapitlu inter mill-bqija spiċċajn labna tliet logħbiet ta' ħbiberija mal-Pergolettese u t-tnejn tal-Ġappun mal-Paris Saint-Germain u ma' tim ieħor illi huwa l-Al Nassr naħseb li kienu logħbiet sodisfaċenti. Naħseb li s-sodisfazzjoni hija anki li irbaħna kontra l-Paris Saint-Germain. Tieni gowl jiġi skurjat minn fuq bniedem illi ittradina wkoll u għatpalla fil-vojt prova jgħaddina biż-żmien. Nawguralu l-fallimenti sportivi kollha li jista' jkollu qed nirreferi għal plejer bin-numru 37 ieħor li ma rridx insemmi b'ismu ieħor illi ittradina bil-kif. Mela, nistennew ukoll li jidħol minn hawn ftit ieħor l-ewwel YouTuber illi wkoll se jkun qiegħed jingħaqad magħna u jippreżenta ruħu appuntu magħkom
Is-segwaċi em, iktar l-lum se nkunu l-kolla din insegwu kif qed ngħidu il-logħba bej Drita u Pilsen biex naraw naqra ukoll min se jkun l-avversarju ta' Gżira United, Ferencvaros St. Patrick's Athletics, il-logħba tal-Ħamrun, il-Ferencvaros ġandhom vantaġġ komdu terba b'xejn voldiri kontra Pembroke Rovers naħseb illi Ferencvaros nistgħu nqisuhom bħala l-avversarji li jmiss tal-Ħamrun. Għandna wkoll messaġġaw minn Clomer Brinkat mhux isem imma xi f'Mejju s-sena l-oħra ħadd ma kkalkula Napoli f'dan iż-żmien u kulħadd jaf ġarajna wkoll ma dik kan żidlek Clomer. Għal dawk il-ħafna li qegħdin jgħidu għax il-Milan, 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 ma ninsewx illi mhux kemm tixtri imma x'tixtri. Il-Milan niftakru illi staġun minnhom kienu xtraw 11 plejer u kienu spiċċaw fid-9 post apparti l-isberle li qalaw fid-derbis 3 home u 3 away qed nirreferi għall-istaġun 96-97 ġifieri mhux inbilli jkollok is-supporters Milanisti li jakkwistaw l-importanti mhux li takwista u x'takkwista. U hawnhekk jidħol l-ewwel YouTuber illi ser ikollna magħna sinjuri Kerċ Kembri, il-YouTuber tal-Arsenal illi prattikament minn nhar it-tnejn ser ikun qiegħed jitkellem fuq il-logħbiet appuntu tat-tim tal-Gunners ta' Mikel Arteta. Kert qed tismana? Qed nismak. Mela, l-ewwel nett insellimlek Kert u merħba wkoll għal l-ewwel nett merħba fit-tim ta' uffiċjali fit-tim tal-Kamra Sportiva u merħba fil-programm tal-lejla. Qabel xejn Kert, forsi tintroduċi naqra ruħek ma' dawn kollha illi l-lejla qegħdin jarawna. Ma, grazzi tonta di l-esperienza. Nsellem is-semmija kollha, jien Kert, pratikament Northern Ireland u supporter kbir tal-Arsenal. Arsenal illi ħanejdu hekk is-sena l-oħra kważi wasaltu biex tirbħu l-kampjonat. Ovvjament Hekk. minn għamlu nistaqsi xi domandi l-Kert, go ahead, l-Kert għandu madwar 10 minuti magħna nippruvaw nużawhom ukoll. Konet kemm fuq l-Arsenal is-sena l-oħra ġejtu viċin biex tirbħu l-lig. Weġġa saliba u qbadtu n-niżla din is-sena. X'għandna nistennew mit-tim ta' Mikel Arteta. Biex problema li għattinti, issa l-oħra, ma nemmix li kien it-target li nikompetu għalik, pero tgħid li kull sena qed ninkompeti għalik. Imma aħna ilna żmien nibnu proċess, ilna snin biex nifurmaw dan it-tim li għandna issa. U nemmen li wara daw l-4 snin ta' Arteta, issa nistgħu ngħidu hemm in-nuklju ta' players li nemmen li dis-sena żgur ħanerġgħu nikkompetu ras imbras mas-City. Nista' ngħidlek. Ovvjament ma sax tinsa timiet l-oħra, però s-City jispikkaw fuq kulħadd hu. L-ebda dubju l-City huma il-favoriti li komplu sejrin ma tazzi kollha li rebħu s-sena l-oħra ħadu 3 l-Arsenal illi dis-sena wkoll ser tirritornaw lura fiċ-Champions League jekk Minister żbaljat wara 7 snin. 7 snin. U se tirritornaw mill-ewwel fit-tieni jurna illi naħseb illi huwa vantaġġ kbir meta anke tqis it-timijiet li hemm fit-tieni jurna u ċertu timijiet li hemm furna tlieta. Nirringrazzjaw il-Juve, għax fuq il-Juve tħanna. Eżattament, l-ironija ta' xorti minn nafxek Mark Xkembri u xqed jismana, jekk qed jismana sera nsek se jwieġbek, insellem lilek Mark. Vera l-lum hemm il-ġodda ma jekk intu ċomba tridu tidħlu tgħidu hello nis-segwaċi go ahead. Komplikajt. Ma, Għadnatlu fuq Champions League. Dwar. Li għarfni wara 7 snin, kif battejt ħafna supporters li l-ikbar tazza Ewropea li tista' tkun fiha għat-tim tiegħek fis-sens għatwar baħnija, jiġifieri tajjeb li
Xorta nemmen li għad baqanna biex nikompetu fija, biex nikompetu għalija, fil-sens għal-kemm għandna tim żgħir u qed mill tim fl-Ewropa, sorta mill-qawwa ta' Real Madrid, Bayern Munich, kif daw timi xorta jkunu fil-sens sakemm ma tiġix rotta fej kif ta' battejt l-aktar favorixxina. Ġifieri, Sena l-oħra xirdu ngħidu kollox. ekku, ġifieri dan imma da tkun fija trid tikkumpeti, ġifieri nista' naraw. Mela għandna domanda minn James Side. Taħseb dwar akkwistis issa u hekk hemm xi bżonn ta' xi plejers oħra. Ma nafx minn kont qed tindirizza James, ma nistgħu nwieġbuk it-tnejn li aħna min-naħa tal-Inter żgur li qed jonqos bowler illi ma jitsomer ġejja bil-lajma u attakkant nittama li qabel it-19 ta' Awwissu meta jkollna l-ewwel logħba dawn ikunu għad-dispożizzjoni ta' Inzaghi. Min-naħa tiegħek Kert? Biex nuġbu koll James. L-inselmu koll huwa korrispondent tal-futbol Ingliż, James li minn għada jerġa' jibda bl-artikli tiegħu wkoll. Kert. Kif jafu da, għamil tlet akkwisti, għadna l-Timber minn Ajax, Havertz minn Chelsea u Rice minn West Ham. Proprio tiegħi nemmel li għandna bżonn striker prolifiku, dak l-Ingliż issejjaħ fox in the box, għax għalkemm nemmen eżempju tara l-istess sa' l-oħra, temna kważi nofs il-midfielders kważi skurjaw temna 10 goals. Bil-wingers kollox, ġifieri goals qegħdin jaslu, imma kif u ċertu l-obiet tkun tiddak l-attakkant fejn meta tbagħti biex tiskurja jisu hemm xi ħadd li jista' jrebħek dak il-1-0. Kellna ħafna lobbi sa oħra fejn konna f'din il-pożizzjoni. Issa ovvjament, naħseb kemm ħanafu supporters tagħna għadu kemm weġġa' Jesus, jiġifieri nemmen li striker hemm bżonn xorta, għax fil-fema tiegħi Jesus għalkemm huwa plejer fenomenali, xorta mhux dak il-striker li ħadd ikoxxi gol fil-season fis-sens. Dan u issa qed tisemma wkoll goaler tal-Brentford bħalissa kif qal tajjeb kif Fabrizio Romano wkoll. Nemmen li għandna squad ta' ħjar dis-sena wkoll u għalkemm ħanneħħu wkoll xi plejers issa għax ħabba financial fair play u hekk ma jistax ikollok ċertu ammont ta' players u titneħħi bil-fors. Forsi Balogun? Balogun nifhem għandu price ta' għolja fis-sens irridu 50 miljun tiegħu. Jiġifieri L-Inter qed noffru 40. huwa ma ċċetajniex huma. Eżatt. Forsi jekk Balogun jibqa' jinsisti li jrid jitlaq, forsi nirranġaw xi ħaġa Kert. Nemmen li jitla ta' ġifieri, nemmen għax konvazzjoni l-beraħ għal-teta wara l-logħba għall-sitwazzjoni ta' Balogun hija l-istess, ġifieri waqt fis-sens li jrid jitlaq u nemmen li insibu nieħu kompromess ma' tim żgur. Eżattament. U laqt insemmu l-Balogun. X'tista' tgħidilna fuq dan il-plejer? Sa l-oħra jekk mhux ser żbaljat ġie il-5 top scorer fi Franza, kemm għoddu plejer żgħir u promettenti. Nemmen li peress li biddel ċittadinanza kienet jilgħab mal-Ingliżi u ma tista' tilgħab mal-Amerika, nemmen li fil-World Cup li jmiss żgur nemmen ħajkun majat, speċjalment jekk imur ma' tim fejn jista' jkollu aktar ħin biex jilgħab aktar ħajbrilla dal-plejer fis-sens rajna ħsa oħra ma' Reims, vera kien segwejtu ftit through highlights u hekk mhux qasod narawlhom ta' Reims, imma jiġu nemmen li huwa plejer li għandu karriera twila qudiemu. Jep wis, mela, niġu issa biex ukoll naqna forsi għandu kemm tgħid dwar ħanejdu hekk l-istaġun tiegħek fil-kamra sportiva x'inti tistenna minn dan l-istaġun ħanejdu hekk. L-ewwel esperjenza tiegħek naħseb bħala YouTuber, Ekku. x'aspettattivi għandek għal dan l-istaġun fejn jidħlu int u n-netwerk tagħna. Erġieli ma fimdekx x'għandu. Inti tistenna minn dan l-ewwel staġun tiegħek bħala YouTuber ħanejdu hekk.
Efimni, lesta nilqa' kull kritika għax hawn min jaqbel miegħi wkoll ġifieri jkun min jaqbel miegħi, imma fl-aħħar mill-aħħar ħatkun dejjem opinjoni li x'naħseb jien, imma żgħa battejt. Lesta kritika u m'iniex wieħed biased ħafna fis-sens jekk eżempju llum labna ħażin mhux ħanejd labna tajjeb, ġifieri jekk xi ħadd jikkritikak u mbagħad taċċetta spjeċi u believe me għandi esperjenza u familti għax naqla tajjir minn għandhom, speċjalment Bordersa United. Hija b'ħafna qed nistennew Voldi Patti Bekk ukoll naqra disik ukoll flimkien mal-YouTuber tal-United jidħol iżjed tard. Claudio Gatta hawnhekk qed jgħidlek esik kbir kamra sportiva kert huwa enċiklopedija tal-futbol. Insellem Claudio, ħabib tiegħi. Thank you tal-kumment Claudio. Le fimni bħala logħba hekk fis-sens għandi naqas fis-sens kont nilgħab futbol ukoll ġifieri kont nikkoċja wkoll fis-sens naf naqra logħba ta' futbol ġifieri żgur li ħossni komdu nitkellem fuqha. Mela, l-aħħar messaġġ ke tal-partitarji ta' Arsenal li forsi nisegwu kif ukoll għas-segwaċi tagħna qabel ma nibdew ukoll nippreparaw għal mistieden li jmiss. Tnidu, nisperaw li jkollna staġun pożittiv kif dejjem jgħidilna il-professur tagħna Arteta u nimxu logħba logħba u kif dejjem jgħidilna wkoll we trusted the process. Tajjeb wis trust the process huwa kumment li nisma' wkoll min-naħa ta' Erik ten Hag u l-kemm ta' Manchester United. Kert nappuntament l-ewwel appuntament tagħkom ma' Kert se jkun propju nhar it-tnejn fit-tminja meta ser toħroġ ir-rikordi iktar reazzjoni tiegħu għall-logħba ta' nhar il-ħadd ta' Charity Shield bejn City u Arsenal. Di vera f'kull ħar domanda x'taħseb fuq il-ħadd? Għandi nixtieq li mpattu ilhom ġifieri għalkemm hija tazza li ma xorta nqisha tazza uffiċjali fis-sens tkun imniżda fil-Roll of Honor Star Club u speċjalment għax kontra min, kontra s-City ġifieri City nafu kemm iddominaw fl-Ingilterra u tgħid li hija Community Shield ħateħdilhom imma xortu ma jkunux ħadwa għalmenu nippruvaw u nġibu ħaġa l-Emirates. Għanna rekord tajjeb ġew Wembley biex ikun qed kollox, ġifieri Wembley aħna għandna rekord speċjalment fi żmien Wenger u hekk. Infatti intom minn għalija kontu għamiltu snin tilgħabu ġew Wembley, le? Li mhix ħadak Tottenham. All right. Imma minn għalija niftakar kontu labtu xi logħbiet fit-Champions League hemmhekk. Ma stand to be corrected, ifhimni. Qed tiġi fil logħba kontra l-Fjorentina jiena. Ilu ftit. Ma biex nasib bil-logħba. Ilu ftit. Mela, grazzi lilek Kurt. Ovvjament, good luck għal programmi li se jkollna, ovvjament wara nhar il-ħadd imbagħad jibda miksom ukoll il-programmi ta' Champions League. Komplement is-serata tajba Kurt, aħna nkomplu. Lilek ukoll is-semmija kollha dan. Eżatt, aħna wkoll nistgħu nkomplu kummenti tagħna nfakrukom li din hija xandira diretta u ukoll nista' toħroġ Kurt. Ukoll qed nistennew ukoll illi jittuna il-kummenti tagħkom u wkoll domandi li forsi tixtiequ issaqsu lili matul dan il-programm. Ovvjament fil-fatt Mark Xkembri qed jgħidilna sewwa ftakart il-Gunners għamlu xi żmien li jilagħbu xi logħob f'Wembley. Mark għandek xi ċans tidħol 5 minuti sakemm jidħol Robert li għalilna li se jittard jaf ftit forsi tista' tidħol naqra tagħmilha ta' qualifier ħansejħula hekk.
Mela, nfakkurkom dan huwa programm live għal daqstant ċertu affarijiet jistgħu wkoll jinqelbu minn ħin għal ieħor. Ħanibgħat ukoll messaġġ lil Robert ippermettu li ftit. Mela, konna qed ngħidu il-programmi li se jkollna matul dan l-istaġun. Hekk kif ukoll jidħol jingħaqad magħna il-viċi editor Mark Xkembri. Mark, Mhux nsellimlek. Nsellimlek. Orajt. Aħna mhux ħażin sissa. Efimni jena, għara kif taqbad tgħid ċitati għal dan il-bidu ta' staġun ta' Twil. ħidma intensiva, eżatt staġun twil ieħor li ser ikollna u nistgħu ngħidu twil ukoll għax nisalu l dis-sena għaddejjin minħabba Eżatt. it-tazzi Ewropej. Fil-fatt kont ser nibda wkoll ngħidilhom ftit se jkollna matul dan l-istaġun jistennina se jiżdiedu xi programmi se jonqsu xi oħrajn Mark. Botta risposta dis-sena se jibqa' jsir kull nhar ta' ħamis ħlief meta jkollna t-tazzi. Naħseb li din hija wkoll deċiżjoni Mark illa Eżatt, jekk kienet deċiżjoni maqbula għax ma kienx qed tagħmel sens li jkun hawn ċertu loff fit-tazzi u l-programm ikun għaddej fl-istess ħin. Fra min-nies ovvjament kienu jfittxu li jaraw il-logħbu. Ma nagħti tort lil ħadd. Allura sarna dik id-deċiżjoni. Eżattament, biss il-ħamisijat li jkun hemm it-tazzi se joħorġu programmi żejda ta' migżum. Prattikament min jilab l-erba' se joħroġ il-ħamis, jiġifieri prattikament forsi il-programmazzjoni ta' migżum tibda ftit tar kmieni wkoll biex nagħtu wkoll spazju għall-logħbiet tad-disa'. Imma ħanejdulek naħseb se jkollna staġun Mark ieħor mimli daqs bajda logħbiet, azzjonijiet, diskussjonijiet ukoll. Verdetti finali. Eżattament, forsi xi naqra dissing min-naħa tiegħek u min-naħa tal-komplement tal-YouTubers. Hemm ta' Roma hawn. Eżattament, ħaġa li Karl Pajnis li wasal ukoll biex jingħaqad magħna. Le, se jkun hemm ħafna anki naqra dissing bejn YouTubers ma jagħmilx ħażin ukoll. Għandek id-derbi. Ili ħatarawni inqab darba. Eżattament, il-Juventus se jkunu barra mill-Ewropa, biss se naraw kien qasam ma se tkun involuti iżjed minn wara l-kwinti. Le, minn wara l-kwinti huwa ma xi ħajkun jidher inqas. Eżattament. Dan għaliex ukoll il-Juventus dis-sena mhux se jkunu f'ebda tazza. Issa daq nipprepara tribute ta' Buffon il-lejla. Eżattament. Noħorġu ħada, domanda min-naħa ta' James Side. Min taħseb li ħajġi mal-ewwel erba' fl-Ingilterra u fl-Italja? Ħadet fakkunti għalilek Mark. Fl-Italja nemmen l-Inter u il-Milan żgur. Dawk nemmen żgur. Fuq Napoli għandi question mark għax in-Napoli diġà ġawlhom ġiex se l-istaġun twil. Imma qed nara l-ewwel andament kif ħajmorru taħt Garzija. Mbagħad il-ġiex l-oħra narhom jiġġilduhom mill-Juventus Napoli. Ma naħseb l-iktar ġiex timiet ċerti li nara fi-Champions League huma l-Inter u l-Milan. Għandna daħlet il-naħbar issa U rigward Ingilterra. Qabel ma tkompli Mark, skuża interrompik. Tarif li Kamada iffirma ma' Lazio huwa dan il-plejer li jista' jieħu post Milinkovic Savic, forsi xi supporters ta' Lazio illi jistgħu iwiġbuna Mark. L-Ingilterra nara s-City b'saħħithom. Il-Liverpool ngħidlek li jkunu jiġġieldu għall-erba' postijiet saħħu ħafna nofs il-ground. Għandek l-Arsenal, jien nimmaġina jkomplu jibnu fuq l-ħalla u s-sena, ġa għandek tlieta, mbagħad għandek timijiet bħal United, Chelsea, l-istess Tottenham li kollha
ħajġildu għal dak Newcastle, maċ ninsawhom ukoll. Ma neskludix sorpriża ta' ġol Ingilterra. Tipo l-Villa komplow jarmaw fuq li kellhom. Eżattament. U il-gwajt futbol Malti, sakemm ukoll nitillestu biex nistiden li jmiss. Futbol Malti, l-lum għajna riżultatori pozittiv minna ħata ħamrun Spartans. Fakkarni kemm George ma segwejt xejn issa wara Rebħu away. Rebħu away. Għaw Malta jekk tgħidli minn taħseb jerbaħ lik. Mhux l-istess storja tas-sena l-oħra tkun. Għalkemm nemmen li Birkir Kara issudaw ukoll. Imma xorta biex tara ħamru f'daw it-tip ta' lobijiet u għed il-morru tajb ħseb wara l-livell domestiku. Min ħajrbaħ il-kampjonat? Min ħeġilet għal-postijiet l-oħrajn? Hija bera ħaxet nara kampjonat livell ħafna. Immens. U qed nitkellmu fuq futbol lokali, bniedem mill-iżgur m'għandux bżonn ta' introduzzjoni. Dan il-lat tal-futbol lokali, il ġdid, skużaw ftit, tal-kamra sportiva Roberto De Brincat. Roberto, qed tismana? Iva Antonello, nsellem lilek, nsellem il-Mark, nsellem il-daw kollha li tisegwuna. Mela, merba ukoll fil-kamra sportiva, Roberto De Brincat ser ikun il-mistieden residenti tal-program Botta u Risposta li se jibda l-ġimgħa d-dieħla, prattikament hawnhekk qegħdin kważi t-tim kollu ta' Botta u Risposta. Jiena, Marku, Roberto. Roberto, forsi tina introduzzjoni tiegħek innifsek għalkemm ħafna minn dawk li segwu l-futbol lokali żgur li jafuk. Però tina l-ewwel kelmtejn minn ħatijek, Roberto. Jina bażikament ovvjament trabbej dejjem fil-futbol, għamilt karriera nikkoċja timijiet fit-tieni diviżjoni, fit-tielet diviżjoni, kampjonati lokali, kowċajt is-Swieqi, Żurrieq, Birżebbuġa u Ħalaxa. Kont ukoll ġurnalist sportiv mal-Gazzetta l-Orizzont u t-Torċa u anke mill-perjodu mal-One u mal-PBS. Kont insegwi b'mod regolari l-futbol lokali, b'mod partikolari l-Premier League u l-ewwel diviżjoni, apparti ovvjament l-involviment tiegħi bħala coach. Tul dawn l-aħħar snin tajt ftit, ħankun onest anke minħabba xogħlijiet personali, però ovvjament il-futbol dejjem jibqa' qalbi u dejjem lest insegwi u nagħti l-kontribut tiegħi kien għalhekk li lqajt l-istedina tiegħek biex nifforma parti mit-tim ta' din il-paġna. Grazzi grazzi wkoll il-Mark li kellu jħallina ma nistgħu wkoll nitkellmu naqra Roberto. Roberto li se jkollu partikolari fil-programm tagħna ta' matul dan l-istaġun fejn ser ikun qiegħed ma nsejħulu hekk jitkellem fuq dawk l-aspetti tattiċi li nkunu qegħdin tal-kampjonati u l-lobiet li nkunu qegħdin niddiskutu matul din is-sena. Eżatt. Ovvjament l-aspett tattiku u tekniku huwa wieħed li huwa ħafna l-qalbi mill-esperjenza tiegħi kemm bħala coach u kemm bħala ġurnalist. Ovvjament din is-sena, speċjalment fil-Kampjonat Premier qed naraw influss qawwi ta' coaches barranin, speċjalment dawk Taljani, li ovvjament dawn ħafna minnhom qed jesportaw lejn pajjiżna is-sistema tattika li jistudjaw u jipprattikaw ġewwa Coverciano fejn jagħmlu ovvjament il-korsijiet tal-coaching biex iġibu liċenzji biex ikunu jistgħu jikkowċjaw fl-ogħla livell. Ħafna minnhom bħalma rajna anke l-Ħamrun qed jibbażaw fuq sistema tattika ta' 3 difensuri fuq wara li kienet rinomata ħafna fis-snin 80 u issa partikolarment mindu Conte kien rebaħ il-lig mal-Juventus u baqa' juża kull fejn mar jikkowċja issa reġa' ġiet moda, ħafna coaches qed jużawha u ovvjament l-aspett tattiku huwa wieħed affaxxinanti fl-opinjoni tiegħi li huwa wieħed universali u naħseb jinteressa dawk kollha li jsegwu l-futbol. Eżattament, forsi nara xi kummenti li qegħdin jidħlulna, l-ewwel bezzina Premier League bla Leeds mhux Premier League. U għandna dik il-botta ironika ta' James Side fejn qed jgħidlu
Podugos fil-Championship. Brendan Falzon qed jgħidilna Rasmus Højlund. Fuq Højlund ħanitkellmu mal-YouTuber tal-United. Biss la-sema Højlund u la Awenti. Kif qed taraħ jidħol fil-pjan tattiku ta' Ten Hag, Roberto? Jien onestament naħseb li l-akkwist ta' dan il-plejer minnaħa tal-Manchester United huwa gamble għalfej. Dan kien plejer li pratikament ħadd ma kien jaf bih, xtraw l-Atalanta u kellu season fis-Serja li ma nistgħux ngħidu li ma kienx ħażin, però laqqas kien xi ħaġa ta' barra minn hawn. Li klabb bħal Manchester United jonfoq dawk il-flejjes meta mbagħad kellu striker li jinsab bħal-beħ bħal Vlahovic li naħseb huwa aktar rinomat mill-plejer li xtraw huma stess. Naħseb hija gamble u jiena għandi d-dubji tiegħi għalkemm ovvjament dejjem hemm loka sorpriżi kemm dan il-plejer verament ħajjiswa l-flus li nefqu għalih il-Manchester United. Wara qed insemmu Vlahovic ukoll hemm dik il-deal bejn Vlahovic u Lukaku għaddejja wkoll ta' min semmu Roberto naħseb nistgħu ngħidu wkoll inti fil-kien internazzjonali supporter ta' Juventus. Ekku. Jiena fuq dan id-deal xettiku ħafna ħankun onest, mhux għax Lukaku huwa plejer ħażin, però hemm l-età bħala varjant ewlieni li partat plejer ta' 23 sena ma' plejer ta' 30 sena naħseb huwa riskju kbir u anke mhuwiex value for money. Però min-naħa l-oħra qed nifhem ukoll mill-ambitu ta' coach għalfejn Allegri qed jinbutta ħafna dan it-trasferiment. Ovvjament Allegri ġie kritikat kontinwament l-istaġun li għadda minħabba l-lob medjokri li jibdew jipproduċu l-Juventus. Din is-sena m'għandux l-iskuża li hemm xi kwistjonijiet barra l-ground u laqqas ħajkollu l-iskuża li qed jikkompeti fl-Ewropa allura jista' jiffoka totalment fuq il-lig u naħseb huwa jrid plejer li fl-opinjoni tiegħu huwa adattat għas-sistema medjokri nerġa' ngħid li għandu dik tal-kontrattakk biex ovvjament jipprova jsikket il-kritiċi tiegħu u forsi jirbaħ il-kampjonat. Jiġifieri inti naħseb li kif qed titkellem nista' nqisek ma' dawk il-ħafna illi supporters ta' Juventus nsejħulhom hekk li qed jgħidu Allegri out. Le, jiena ħanejdlek, jiena meta Allegri ġie mal-Juventus u baqa' jirbaħ il-lig baqa' l-kontinwazzjoni wara Conte ma kont ngħid xejn fis-sens kont infaħru. Però nemmen li minn mindu ġie Ronaldo mal-Juventus li kienet l-aħħar staġun ta' Allegri hemmhekk il-Juventus taħt Allegri trasformaw ruħhom f'tim medjokri u minn dak iż-żmien dawn Allegri baqa' jilgħab lob bil-catenaccio, lob difensiv għall-aħħar jippreferi jagħmel 90 minuta jaqla' ġo fih u jirbaħ wieħed b'xejn milli jipprova juri xi stil ta' lob li huwa kemm xi attrajenti. Allura jiena nippreferi nara t-tim tiegħi jissieled 90 minuta u joħroġ tellief milli nara t-tim jintefa' fuq wara jiddefendi u jirbaħ gowl b'fortuna kif ħafna drabi ġara s-season li għadda lill-Juventus. Mela, għandna domanda minn il-korrispondent tagħna tas-Serje A din id-darba. Għalik, Roberto, wejn mitallef illi wkoll ma nafx jidħol live u sadattant ħanpoġġilu d-domanda. Mistoqsija Roberto, tim il-Ferro Islands illum għadda t-tielet fażi tal-UEFA Champions League. Tfisser li minn tal-anqas għaddew għall-gruppi tal-Conference League. Namlu dan it-tim tal-Ferro Islands illi wkoll ħansibilkom naqra l-isem ta' dan it-tim tippermettulna ftit ukoll ħalli nkun nistgħu għad-dover tal-krona kantunkom ir-riżultati kif suppost qed nirreferu għat-tim ta' Klaksvik, it-tim ta' Klaksvik. Taħseb li tim minn Malta għandu ċans jgħaddi fl-Ewropa fil-futur ġejjieni? Jiena qatt ma ngħid li m'għandniex ċans, jiġifieri llum il-Ħamrun urew li pereżempju kienu kapaċi jelbu tim bħal Dinamo Tbilisi, jiġifieri fil-futbol il-ballun huwa tont, kollox huwa possibbli, naħseb klabb bħal Ħamrun u anke klabb bħal Birkirkara jinvestu bil-qawwi biex isaħħu l-iskwadra tagħhom, anke rajna l-Gżira li kwalifikaw. Ovvjament hemm element ukoll ta' fortuna, ġifieri inti lurna meta titla' l-polza, ovvjament hemm element ta' fortuna ma' min tiġi abbinat, tista' tiġi abbinat ma' tim b'saħħtu, tista' tiġi abbinat ma' tim li huwa fil-livell tiegħek, allura hemmhekk hemm element ta' fortuna. Però jiena nemmen li jekk timijiet Maltin, speċjalment bħal Ħamrun, li għandhom president li qed jinvesti ħafna fil-klabb,
jinvestu f'sistema professjonali u jġibu plejers li huma ta' livell ogħla minn dawk li għandna f'pajjiżna, naħseb xi darba jista' jkun li forsi klabb Malti jagħmilha fil-fażi tal-gruppi f'kompetizzjoni Ewropea. Mela, qabel ma ndaħlu wkoll il-mistieden li jmiss, Roberto, forsi l-aħħar messaġġ minn naħa tiegħek għas-segwaċi tagħna qabel ma mbagħad nerġgħu naraw nhar il-ħamis li ġej. Jiena ovvjament nawgura l-istaff kollu staġun mill-aqwa, nemmen li dis-sena kemm lokalment u kemm internazzjonalment ħajkun staġun tal-futbol interessanti ħafna li jiena nħobbu segwu din il-logħba tant maħbuba minnha. Ovvjament nistieden il kulħadd biex nhar ta' ħamis jingħaqad magħna ħalli jkollna diskussjoni kostruttiva u interessanti u ovvjament nippruvaw nitgħallmu xi ħaġa mand kulħadd għandu l-opinjoni differenti tiegħu, però nemmen li il-futbol huwa xi ħaġa li għadna flimkien għax huwa logħba verament sabiħa. Grazzi ħafna Roberto. Nawguralek ukoll il-ħidma tajba fi dan il-netwerk tagħna dan l-istaġun u fil-każ tiegħek niltaqgħu nhar il-ħamis li ġej il-programm Botta u Risposta. Insellimlek Antonello. Grazzi lilek, sa dan it-tant ukoll inwieġeb lil orajt Roberto tista' toħroġ nwieġeb il-Gabriel Busuttil fejn qed jistaqsi fuq iċ-ċansijiet li għandhom Juventus li jidħlu għal jieħdu l-kampjonat. Gabriel, it-tweġiba tiegħi hija jiddependi ħafna kemm il-players ser ikunu maqudin mal-Allegri illi dik għandi naqra dubji tiegħi għal anki kif rajna minn Roberto ukoll u minn naħa ta' Roberto u minn naħa ta' Mark ukoll huma naqra xettiċi fuq Massimiliano Allegri. Voldri jiena pjuttost nistaqsi se nwieġeb id-domanda b'domanda oħra. Inti taħseb illi t-tim tiegħek u anki forsi fis-supporters tal-Juventus li jistgħu jwiġbuna, inti taħseb li t-tim tiegħek huwa marbut u anzi mhux marbut, maqut mal-coach tagħkom. Jien personali għandi d-dubju tiegħi, issa ovvjament irridu naraw għalkemm ukoll nemmen illi bl-ackwist ta' Romelu Lukaku, l-ackwist kważi imminenti nistgħu nsejħulu hekk jista' jkun illi ikollna Juventus li tiġġieled tal-kampjonat. U hawnhekk ingħaqad magħna it-tieni YouTuber ġdid illi għandna għal dan l-istaġun ntellem ukoll ir-ritratt ġalla Rosso il għaliex għandna lil Karl Parnis il-YouTuber ta' Roma illi ngħaqad magħna. Karl, l-ewwel nett merħba nsellimlek u merħba l-programm tal-lejla u merħba wkoll fin-netwerk tagħna b'mod uffiċjali. Lilek u grazzi tal-opportunità insellem lill-viewers kollha, nisperaw li Roma jkollna kampjonat tajjeb ħalli bekk mhux niġi isni xi avukat tad-difiża, niġi nifraħ ftit ukoll. Eżattament, mela Karl qabel xejn, forsi tintroduċi naqra ruħek ma' min qed isegwina bħalissa tgħidilna ftit minnu Karl Parnis. Mela, Karl Parnis, nies li jafuni fil-ħajja personali tiegħi jiena missier ta' żewġ titfal ta' Luigi u ta' Francesco. Għandi 45 sena, għamilt karriera twila nagħllem, kont ukoll assistant head u għamilt anke żmien inser fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Illum it-tieni għan passjoni oħra f'ħajti apparti il-futbol li hija l-artiġjanat u llum naħdem fil-Malta Crafts Foundation, jiġifieri settur li huwa qalbi ħafna għax fil-fatt anke meta kont l-iskola kelli x-xorti li nisma' dan is-settur għax konna lem fl-iskola ta' Snajja u hemmhekk niftakarni wkoll kemm għallmuni tfal li kien hemm. Għall-ewwel kont ħatqata għax ħafna nies kienu jgħidu li wejja skola ta' Snajja spiċċajt, imma llum kellek terġa' tgħidli x'tagħmel, nerġa' ngħidlek nerġa' mmur inqatta' żmieni u ħajti ma' dawk it-tfal li tant kienu għal qalbi fl-iskola ta' Snajja. Apparti minn hekk għandi ġiex tfal kif diġà semmejtilkom huma ħajti, miżżewweġ, għandi t-tifel kbir ħareġ bħali jixbaħni il-futbol għalih jew reliġjon.
jismu Luigi, għandu 9 snin, ħalaqhom ġifieri fil-15 ta' Awwissu, jilgħab il-futbol ukoll ġifieri, lab mal-Ħamrun s'issa, lab ukoll ma' Balzan, issa jekk alla jrid is-sena ħajnaqat ma' Hibs, minn daqsxejn ferħan ekstra, għax jiena wkoll bħalek minn ħaġdi supporter tal-Hibs. U mbagħad għandi l-Francesco wkoll li għandu 3 snin u 4 xhur u anke beda l-passi tiegħu fil-futbol. Nixtieq nirringrazzjak ta' din l-opportunità sabiħa tal-familja tiegħek kull meta nismagħhom jitkellmu fuqek. Dejjem Antonello qed jikber u jekk Alla jrid nispera li bil-kontribut minimu tiegħi u b'umiltà ngħid jalla nkun parti minn dan is-suċċess li qed jikseb dan il-programm. Simni, apparti, għalrajt Antonello qed jikber, però ta' min ukoll Antonello biss tim warajja illi minnu jew minn hemm volti qegħdin naħdmu għall-istess kontribut kif qegħdin Fil-fatt tkellimtek għax naf kemm inti kemm bħala leader tajjeb temmen ħafna fit-tim. Jiġifieri anke tinkoraġġina wieħed mal-ieħor u hekk. Issa naraw, x'ħan nagħmlu dis-sena Ton? Mela, fil-fatt James Hyde qed jgħid qed ifakkarna qed jitjani f'merba u qed jgħid li kont tal-sotlija u konna għamilna l-presepju miegħek. Hillallu, vera. Mela ħaġa ta' minn naqsam nsellem il-James, ġifieri. Ħaġa li kont vera nħu pjaċir nagħmel u dejjem nirrakkonta di. Meta kont l-education kelli wieħed mill-isbaħ uffiċini li hemm veduta u hekk. Iżda Ottubru, Novembru, Diċembru vera kont inħossni daqsxejn dawn minħabba l-fatt li kont inkun waħdi għax inġieri kien ikolli mal-75 tifel, dat tifel das-sobin unfortunately kienu labeled bħala tfal daqsxejn fuq tagħhom, imma jiena dejjem kont nħu pjaċir magħhom kienu qishom familja waħda. Kulħadd seb nagħmlu prasepji. U b'gossu pjaċir ngħid ukoll li daw it-tfal mhux tal-li kienu jagħmlu prasepji tal-li fil-competition ta' Malta dejjem kien jirnexxinna nieħdu ħafna premijiet. It-talent li huwa inkredibbli ġifieri tal-pajjiż. Insellimlu l-James u l-istudenti kollha li konna l-għamilna x-xahar kif ukoll iż-żokrija. Tajjeb wis, mela biex nitkellmu naqra fuq x'se nagħmlu issa jiddependi f'liema kuntest qed titkellem, Karl. Qed titkellem fuq il-kuntest li għadna ċoe Hibernians. Nisperaw li niġġieldu għall-Ewropa jekk qed titkellem fuq is-serje kif kont qed titkellem fil-bidu tal-programm jiena li nibqa' nistenna ftit ħanqa x'se jiġri. Mela ara. Mela dis-sena ta' min jinnota. Li inti wkoll iltqgħu l-ground flimkien u mmorru naraw il-lob, ġifieri tal-Hibs u hekk. Mela fuq il-Hibs misteru għadna ma rajniex x'isar fuq il-Hibs. Imma biss li nista' nara li dis-sena il-kampjonat Malti ħajkun kombattut. Għadna kif tal-ħinin u rajna l-Ħamru reġgħu bla dubju ħarġgħu jkunu sfidanti għall-kampjonat il-lejla dom kif għaddew ir-round li jmiss tal-Conference League. Għandhom timteb ħafna. Hemm il-Gżira, il-Furjana ġabu l-Kamoranesi, ġifieri il-tim mhux daqshekk imma hemm Kamoranesi naħseb ħamel differenza. Naħseb ftit Karl, għandna aġġornament minn ġewwa l-Kosovo ta' xejn Victoria Pilsen xejn. Din hija logħba li tinteressa direttament il-Gżira United għaliex min ser jirbaħ dal-konfront jilgħab il-ġimgħa d-dieħla kontra l-Maruz u għada xejn b'xejn din il-logħba interessanti ngħidu. Niftakrhom is-sena kienu fil-grupp tal-Inter Champions League. Tista' tkun U mid-dera l-Ħamrun ukoll ħeltaqgħu mal-Ferencvaros, ġifieri tim qawwi Ungeris bi-storja rinomata. Li anke lagħbu kontra timijiet Maltin bħal Furjana u l-istess bħal Kissim Wanderers fil-passat. Pereżempju ħaġa li ddispjaċini nara għalkemm il-pika sabiħa imma tkun f'livelli kontrollati jiddispjaċini meta nara ċerti timijiet għax ħelabu it-timek, it-tim wieżhom kontrih li aħna kollox aħna l-ewwel qabel kollox aħna Maltin. U rridu ndaħlu frasna li t-timijiet Maltin aħna għandna nkunu konxi u konsapevoli li jekk it-tim li għalkemm mhux tagħna ma huwa Malti ħajmur tajjeb, ħajġib coefficient points tajbin, jiġifieri daw ħejnu l-timijiet Maltin kollha fiż-żona UEFA.
Ġifieri dan huwa fatt li hemm bżonn anke bħal meta jilagħbu t-Taljani u li għax tal-Juventus ħajlabu kontra l-Inter u ħajżommu kontrihom ma nafx sens fiha jiena dik. Jiddispjaċini għax dak il-coefficients tal-UEFA ħajtilgħu, ovvjament it-timijiet ta' dak il-pajjiż ħajbenefikaw. Jiena ma tantx naqbel miegħek fuq għadi Karl, ħanejlek għal xiex. Jiena mmurru għal-finali tal-2010 fejn it-timijiet Taljani rridu rebħa tal-Inter biex isalvaw ir-raba post, imma ta' l-Ultras tal-Lazio mhux rajt ħafna appoġġ lejn l-Inter, kważi kif kuntenti jirbħu tal-Bayern Munich imbasta ma tispiċċax biż-żigarelli suwed u blu sfortunatament tal-jum ma ġarabx hekk it-tazza onni għal-kbir Javier Zanetti. Isma' imma l-ignoranza ssiba kullimkien hija bir-rispett kollu dik hija ignoranza, anke pereżempju jiena issa kien hemm Taljani li għadu jifirħu għax la Roma, la Fiorentina u laqqas l-Inter ma ħadu t-tazza. Jiddispjaċini, dak mhux sport jiena mrobbi mentalità differenti, nifraħ b'rixi ħal toħor jagħmel li jrid. Pereżempju fuq Conference League kellna l-Fiorentina kienu unlucky. Alright, l-oħrajn il-West Ham kienu aħjar. Aħna lilna mhux se ngħid għax tiġi rrepetita u għajjejt nirrepetiha li serquna u intom kieku ħadtu dik l-okkażjoni ma nafux kien jiġri għax jiena għalija l-Manchester City bir-rispett kollu dawk il-flus u l-istidel kollha werwirtuhom. U bir-rispett kollu mhux tanħallat l-Inter bħala value ta' players ma tas-City. Infatti bħalma dejjem ngħid jekk il-finali t'Istanbul għandek teħdilha ritratt, ir-ritratt huwa Guardiola Artur Tejħ minn minnhom waqt il-logħba voldi da biex bil-miljuni kollu li nefa kellu jispiċċa l-kubteħ minnhom biss biex inħarsu naqra l-qudiem. U ta' min jinnotaw ukoll. Mela Roma, bħalissa jiena qiegħed f'diversi forums u nara u naqra u hekk ja ħobbi tiegħi noqgħod nara anke issa speċjalment li ħankun f'dal-programm biex intu ħanka bixra li aħna ħej women business u aħna seri noqgħod insegwu nara. Bħalissa ddiżappuntat ftit mhux mill-kampanja ħwist imma minn ċerti supporters Taljani. Pereżempju, fil-każ tagħna ta' Roma. Il-fatt li Roma ma nefqux 1 cent għal indiċka u għal war sewa ma jfissirx li dawn huma ħżien, anzi pjuttost ngħid li Thiago Pinto huwa manager li jaf x'inhu qed jagħmel meta jirnexxielek iġġib ġiex players bħal Roma għal Dybala ma nfaqniex flus fi klawżola tiegħu imma ġib xi allura daw ħżiena u hemm wieħed jistenna u xjara. Min ness sabiħ ukoll x'aktar jidher Brażiljan ta' 20 sena ħajkun bħala forward għalkemm ma nemminx li ħajkun dak il-prodott li ħatara l-frott tiegħu mill-ewwel huwa investiment tal-futur tajjeb ħafna. Sakemm ma titħlonnix l-Inter għax intom hekk sirtu. Marotta irtira jaħdem Pinto u Marotta Sajf, eħna bibni da' sajf, daħmulna f-tarbila, Alla isma ċajtħawd ġviri. L-importanti li ta' tibqa' fil-gradu. Appuntu. Ġviri, naħseb li Italja ħajkonna kampjonat interessanti. Juventus ma darmihomx. Milan naħseb bl-investiment ta' tonali għara kemm ġawbu players. Ħajkun hemm ġlieda wkoll. Jien nispera li kif meta l-Inter telfu l-Europa League u s-senator raħdu l-lik, nispera history repeats itself. Bir-raġun jiena mbagħad hekk se nilbes ħarira żgħira da innaqx il-kampell ta' supporter tal-Inter u nilbes ħarira żgħira l-kampell ta' supporter tal-Ingilterra jiena qed nispera illi matul dan l-istaġun ikun hemm xeba telefonati bejn l-FA u huma forsi jmexxu jikkonvinċu lill-coach attwali tagħhom José Mourinho ma jġeddiġ il-kuntratt ma' Roma u jiffirma kuntratt mal-FA forsi fl-aħħar verament inkunu nistgħu nkantaw football coming home. Ma jiena fl-opinjoni tiegħi laqas naraħ daqshekk Mourinho ta' palkosċeniku ġifieri ta' nazzjonal. Ma nafx għalfejn impressjoni. Challenge li fadallu fil-karriera, ara kemm kellu challenges. Kull ma se nsemmi tnejn li rebbaħkom ta' Ewropea wara 60 sena
U li rebaħ l-Inter Champions League wara 45 sena. U rebbaħ l-Inter il-lig. U li jenna s-sana l-oħra ma rix ninsta ma qed nikbi għax ħafna jgħidu mela Mhux hekk ma timor fuq l-achievements li għamelu. Aħna kienu ftiku ħajkunu ġi stazzi Ewropew wara xulxin. Eżatt, rebaħ mal-United. L-aħħar tazza li ħadu mela fl-Ewropa, il-UEFA, miegħu. Ifimni, Mourinho jiena ħafna jgħidulek kiesa, ħafna jgħidulek arroganti, biss kiesa winner. U ħadd ma jistennega dan. U għaw coaches oħrajn narhom kultant jien li daw qegħdin hemm għax sabu ħafna xogħol lest minn ta' qabilhom. Imma id-dinja dik issa suppost Rom ħanġibu Renato Sanchez ukoll tal-PSG. Nispera ma jkunx flop, sfortunatament mant il-PSG. Meta ħadna players, konna ħadna l-Arġentin, il-Pastore, ma swinix Carlin. Sfortunat ħafna kien Wijnaldum li qatt ma kellu injury, kellu dik l-injury, s-sena oħra u injury kera ħafna. Issa jiġi Renato Sanchez nispera jekk il-bor ma toqgħod fuq tlieta ngħidu l-inqas akkwistajn it-tielet wieħed kien jekk mhux għax tlieta x'kienu jew sfortunati jew ġew injured jew xi ħaġa oħra. Eżattament. Issa qed nistenna biħġari fimjien għalija d-dinja bla futbol għalkemm nikkuntenta b'tat-tifel għax l-ikbar inkwit tiegħi minn ikollok it-tfal imbagħad tinbidel. Tibda tara t-tifel jilgħab wara jta' għandu 9 snin, imma meta jibda jilgħab hu dak jibda l-inkwit tiegħek tal-ħibsu tar-Roma mhux se ngħidlek jiġu daqsxejn sekondari. Ovvjament, x'imbagħad inti tara l-progressi tat-tifel tiegħu wkoll. Biss anke biex ukoll nibdew nikkonkludu l-interventi jekk Robert Kyle. Kif qed il-naħa tgħid oħra, qed nistenna l-element ta' dising matul l-istaġun bejnek u bejn il-ħabib tagħna tal-Juventus Mark Xkembri illi pika bejn Roma u Juventus naħseb għandha tkun xi ħaġa li s-sekwatri tagħna jkunu jistennew minn prima l-prima. Naħseb iktar qed nistennija bejnek u bejnu. Fimni, jiena ġeneralment mhux bejnu ġeneralment l-element ta' dissing tiegħi iktar ikun mal-ħabib kbir tiegħi Clayton żammit iċ-ċomba dak id-derbi għad distanza. Derbi. Ma ngħidu hekk. Ifimni. Aħna hekk qegħdin kollha ħbieb u niċċejta hekk walla ħares mhux hekk ħadd m'għandu għalfejn jieħu għalih. Jiena ma dak it-tip ta' bniedem, onestament, issew għax drajt f'ċertu ambjenti jew għax ċerja. Pereżempju llum qatt nara l-logħba tal-Ħamrun u fraħt. Bħala Malti għandek tifraħ b'dan tip ta' riżultati. Ġifieri jiena iktar nħobb nifok aktar pereżempju anke hawn min jgħidli għax mal-Lazio hekk, pereżempju għandek ħbieb tiegħi mal-Lazio tgħidx kemm niċċejta magħhom. Ma nsib l-ebda dik biss jien iktar dak it-tip ta' bniedem li jekk minni ħad tistennew ħaliġi hawn min jiġi titaraħ tgħid dat tim tiegħu rebaħ is-sittazzi li jeżistu fi-staġun wieħed. I'm not that type. I'm that type li ġejt ħadd pjaċin nippreferi kultant eħe. U forsi jew minn ħajd li qiegħed sew, nippreferi nara logħba sabiħa tkun tajba spiritu jkun battif u nitilfu milli nara xi logħba baħ. U sfortunatament, Roma ġirja minnhom dawk it-tip ta' logħb. Li ħajkun interessanti wkoll ir-ritorn ta' gara għalkemm m'għandniex persuna qed tkellem fuq Napoli. Kellna ngħidu kelma fuq Napoli huma l-kampjoni xxenti, telfu pezzi da 90 biss ma tarmihomx għadhom hemm, in-nesti ġabu u Rudi Garcia jisbektu d-serja u meta kien mar Roma niftakru x'kien għamel. Sawa Kyle, l-aħħar messaġġ qabel ma morru biex nagħlqu l-ewwel parti għall-segwaċi tagħna. Mela, il-messaġġ tiegħi dejjem ħajkun dan, jew nieħdu pjaċir flimkien, il-passjoni għandna tal-futbol għandha tkun mezz biex taqgħadna, jiddispjaċini bħala bniedem li nħobb insifher ħafna u dor diversi grounds, fajti. Pereżempju t-tifel mal-kbir inħobbu nsifru ħafna morna Liverpool, morna Sporting Lisbon, Roma, ġifri, morna ħafna morna Old Trafford, morna ħafna grounds. Wieħed minn ħobbis tiegħi huwa nsifer ma' t-tifel kbir għax dak il-passjonat kif qedlek fil-futbol. L-ikbar u ġiħli nara u l-sport, sfortunatament, pal-futbol jintuża biex flok jaqqat jifred. U dik hija li weġa u f'dan il-programm għandna wkoll nippromovu li l-sport huwa id-90 minuta
tlaqna dak rebaħ li ħor tilef, l-intilef jindem kek kon ngħidilhom anke fil-klassi meta kienux jgħaddu minn xi eżami ngħidilhom fit-telf ifraħ ukoll. U kienu jibqgħu li ċċassat, ngħidu għax hija esperjenza ta' kif inti titlef u bekk tapprezza aktar ir-rebħ. Nirringrazzjak ħafna, skużani nħobb ngħid. Imma ltqajna jien u inti ton kelma nħobbu ngħiduha. Eżattament, ta' min jgħid ukoll li Kyle fil-fatt is-sena l-oħra viċinani biex jidħol magħna mis-sena l-oħra ma l-ewwel sena xtaqt illi nibda dal-proġett naraw kif se mmorru. Fil-fatt kont qed lek hekk għandek bżonn xi għajnuna nista' nagħtik xi kontribut peress li anke inġieli kont mistieden diversi programmi. Eżatt. Go ahead. Issa wasal ismin li nikkonsolidaw u we are more than happy to. U s-sena l-oħra kienet daqsxejn jibsarija peress li kont qed nagħlaq it-teżi tal-masters, immaġina kont Tajba appuntu. Grazzi tal-opportunità nsellem il-ħbib tagħna kollha l-YouTubers, jekk alla jrid narawkom dal-waqt. Il-lejl it-tajjeb u viva l-futbol. Eżattament, Kyle ukoll ħajkun magħna fl-ewwel programm tiegħu wara Santa Marija meta jibda l-kampjonat Taljan ukoll l-ewwel logħba bejn Verona u Roma. Grazzi, Karl, tistgħu wkoll. Nisperaw li Ġuljetta ma tagħmilniex xi waħda minn tagħha. Ifimni ġeneralment il-Pentagon huwa ground iktar favori tal-Milan, ħanejdu hekk. Tiġa bdejt, Eżatt. tiġa beda isimu. Dik kien rivalità li nżommu fil-ground u Oh, mela. ħanejdu hekk. Narak l-Aziz, mela jien nsellem il-kulħadd u lejl tajjeb. Lejla tajjeb Thank lilek, you. Karl. Grazzi Ciao, ciao, ħafna. ciao. Ukoll mela nistennew il-Karl biex joħroġ qabel ma mmorru għal l-item li jmiss. Mela għalissa se nifqu hawnhekk. Se mmorru għal reklami u mbagħad fadlilna qisu fadal biex jidħlu 5 oħra. Voltirija bejn YouTubers, membri tal-production team, korrespondenti, voltirija għatfadal ħafna xintqal, jien ukoll għandi xi kemmtejn oħra xi nżid. Jiġifieri ibqgħu seguna li qabel ma morru reklami wkoll nirringrazzja lill-kumpaniji illi ħanejdu hekk s'issa ikkonfermaw l-sponsorship tagħhom għall-istaġun li ġej u li wkoll se taraw ir-reklami tagħhom minna u ftit ieħor illi huma Beauty Wisdom, Game Breaker, The Barber Room u Your Beauty Essence. Dawn l-erba ser ikunu qegħdin ukoll fid-diversi programmi tagħna, Beauty Wisdom, Game Breaker u Your Beauty Essence se jkunu qegħdin jisponsorjaw il-programmi ta' botta u risposta. Game Breaker u The Barber Room ser ikunu qegħdin jidhru fil-programmi ta' Mixzone. U b'dan il-ħsieb naraw naqra x'għandhom xi jgħidulna dawn il-kumpaniji kif nidħlu lura inkomplu niltaqgħu mal-acquisti l-ġodda u wkoll intikom ftit outline tal-programmi u ta' kif ħajtqassam ix-xogħol matul l-istaġun li ġej. Għaldaqstant bqgħu magħna għax dan nkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Fis importanti mingħand Game Breaker. Nhar is-sibt 17 ta' Awwissu, Game Breaker ser ikun qed jorganizza sejl fejn matulu inti tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-beħ, ċertu statwi u figuri kif ukoll fuq il-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħdud li għandna ġewwa Birkirkara.
Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida li qed noffru, int se taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja minnu fil-futur b'skonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri, prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Mela merħba lura għat-tieni parti tal-programm tal-lejla Q&A session tistgħu issaqsuni domandi li kif ukoll ħan introduċu il-mistednin tagħna, ġoddi kummenti fis-sezzjoni marbuta maċ-ċandira u issa wkoll diġà għandna l-aħħar twist nistgħu nsejħulu hekk tal-kamra sportiva illi mintom sejrin taraw per se, sakemm ma jkunx mistiedem xi programm ta' botta u risposta, nirranġaw koll affarijiet, iżda se jkun parti mill-production team, għaldaqstant ukoll se jkun parti importantissima fil-magna tan-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva. Sinjuri, Brejdi Buġejja, il-membru ġdid tal-production team, Brejdi qed tismana? Brejdi? Naħseb għandek xi problem. Alright? Qed tismani ton? Loud and clear, qed tismana? Iva qed nisimgħek ton. Mela Brejdi, l-ewwel nett merħba nistgħu ngħidu hekk uffiċjalment fit-tim tal-Kamra Sportiva. Forse jkollok part importanti ħabta kif edna li tkun qed tgħinna fil-produzzjoni tal-programmi Mixzone u Botta u Risposta ma qabel xejn minnu Brejdi Buġejja għal dawn kollha illi llejla qegħdin jarawna. Mela, Brejdi Buġejja bażikament għandi 36 sena, parti Mela, Brejdi dan xi problemi ta' konnessjoni. Għax qiegħed tinqata'. Mela, ovvjament din il-programm live għaldaqstant ċertu ntoppi jistgħu sfortunatament jiġu lilna. Brejdi forsi permettulna sekonda. Mela, Brejdi forsi jista' dan forsi jista' jmur x'imkien fejn għandu naqra internet għaliex jidher li qed jeħel sewwa wisq mela Brejdi jidħol iktar tard mela sakemm ukoll Brejdi jsolvi l-problemi tiegħu jiena wkoll nirranġa l-emojis għax inkella ovvjament ikunu qegħdin jidhru forsi ndaħlu mistieden li missu mbagħad nirkupraw il-Brejdi iżjed tard sakemm ukoll jidħol xi ħadd bejn il-mistieden li jmissu Brejdi li nista' ngħidilkom huwa kont qed ngħidilkom li din is-sena Botta u Risposta ser ikollna 26 programm definiti mhux ħajkollna programmi meta jkun hemm it-tazzi Ewropej.
Għax ovvjament rridu nagħtu spazju min irid jara l-logħbiet tal-Ewropa League biex ikun jista' ukoll igawdihom, biss ser jiżdiedu l-programmi ta' Mix Zone għaliex ovvjament il-logħbiet li se jintlabu l-erba' il-videos tagħhom joħorġu l-ħamis għalkemm ukoll bħalma jiġri dejjem meta jilagħbu l-Inter il-post match reactions tal-Inter jiena ser noħroġhom dejjem live fejn possibbli fejn joħorġu l-għada. Jiġifieri da ma jfissirx li se naqsu mill-kwalità tal-programmi ta' botta u risposta, anzi qed nagħmluh biex il-programm anke frisk fl-idejat u mhux ikollna dik ħansejħula jekk l-apatija jew qasna mistednin li kellna fid-diversi programmi. Ovvjament issa bl-akkwist ta' Roberto De Brincat naħseb illi il-programm żdied fil-kwalità ma xkemm Brady Buġeja ser ikunu qegħdin jgħinu fil-programmi ta' botta u risposta Wayne Mikallef u Brady Buġeja ser ikunu qegħdin jgħinu fil-produzzjoni tal-programm Mix Zone mal-daqstant ukoll Mix Zone ukoll ser jibqa' il-programm ta' nhar ta' tnejn u mbagħad il-ġranet l-oħra ukoll ser joħorġu ukoll waqt il-logħbiet. Naturalment ukoll nhar ta' ħamis joħroġ il-programm ta' matul il-ġimgħa din id-darba ħajkun ukoll b'format differenti ħafna kif ukoll sejrin taraw iżjed matul dan il-programm ħanaraw naqra Brady issa Brady li għadu qed jipprova jikkonnekt. Hello, all right, Antonello. Issa jidher li aħjar, issa taħjar All Brady. right. Mela, kont qed tintroduċi ruħek qabel Ejwa, ma għaxkel bil-biddil. mela. 36 sena u partitarju. All right. Mela, partitarju ta' Manchester United, però jiena nsegwi ħafna ukoll kemm il-kampjonat lokali tal-futbol kif ukoll il-kampjonat Taljan tas-Serje A. Mela jiena ovvjament naħseb li nemmen li din il-paġna matul speċjalment dal-aħħar sentejn jew biex niftehmu minn tal-pandemija law tal-COVID-19 inħoss li kibret ħafna għax ovvjament l-awareness għal daw il-programmi online kiber ukoll. U naħseb li l-antijaj biex nidħol f'dan it-tim tal-Kamra Sportiva huwa biex jiena inkompli ngħin lilek Antonello u t-tim kollu biex il-paġna tkompli tikber. Naħseb jiena dak hu il-main aim min-naħa tiegħi li nkun ta' kontribut biex tkomplu tikbru. Jiena bħala suġġerimenti naħseb jiena issa li ovvjament it-tim kiber ukoll tal-produzzjoni kif ukoll il-YouTubers. Issa oħra il-YouTubers kienu prattikament xi 4 jew 5 naħseb kontu. Konna 5 sa 7. Għalhekk ġifieri anke il-Mix Zone kiber ukoll u naħseb jiena li wasal iż-żmien li ħanitkellem fil-futbol li biex niftehmu fil-kampjonat lokali naħseb li għandha tingħata wkoll ċertu priorità għal dawk il-kampjonati meqjusa tal-amateurs, però middera li hemm Robert huma li jibda jikkorrispondi u jagħtina x'informazzjoni wkoll minn kif tkellimna l-aħħar darba Antonello. Kif ukoll nixtieq li jkun hemm aġġornamenti il-kampjonat. X'inhija? Robert għandu jidħol ftit ieħor fil-fatt. Tajjeb, insellimlu. Barra minn hekk nixtieq ukoll li jkun hemm xi aġġornamenti wkoll dwar il-kampjonat tal-futsal li issa reġgħu wkoll l-MFA l-Futsal Malta Association qiegħda tgħinhom ħafna. Ġifieri il-fees issa jidhirli jekk smajt sew saru free ġifieri it-timijiet reġgħu qed jieħdu taħt
qed jerġgħu jieħdu sem taħt il-kappa tal-clubs kif ukoll darba l-ewwel darba l-MFA nediet skema ta' 10,000 euro min jirbaħ il-kampjonati rispettivi fil-futsal, ġifieri inizjattiva tajba ħafna biex terġa' tqajjem dan l-isport u kif ukoll ħerġa' jiġi wkoll jingħata wkoll ċertu importanza mill-Malta Football Association. Forsi wkoll naraw naħseb suġġeriment xi programm ta' botta u risposta li jkun dedikat fuq il-kampjonat tal-futsal lokali. Ma tkunx idea ovvjament il-kalendar nkun qed jiġi ħina l-ieħor. Barra minn hekk xi ħaġa oħra li xtaqt ngħid hija orajt jiena il-futbol huwa ngħix għall-futbol, imma mbagħad hemm sports oħra li f'dil paġna forsi jistgħu wkoll ikun hemm xi naqra kif taqbad tgħid promozzjoni bħal basketball pereżempju li naħsibx li jiena jkun hemm li huwa sport li naraħ anke ġifieri mhux hawn Malta biss, speċjalment anke barra huwa sport b'saħħtu ħafna. Rajna wkoll li din il-paġna fejn jitlu l-isport tal-F1 kemm ikun hemm dettall okej, forsi inti insertajt l-editur inti li inti dilettant tal-F1 imma ma kontx waħdek biex il-programmi kemm fuq batta u risposta ta' li kienu rigward l-F1 ikunu ta' suċċessu kif anke wkoll l-artikli tnedew l-istazzjoni għadda. Fil-fatt kif naħseb kulħadd jaf id-dipartiment tal-jiem li qegħdin jiena intużar Wayne Mikallef u Dejzin Tabor prattikament huwa dipartiment li qed apposta l-Formula wieħed fejn prattikament kull tellieqa kollu niddiskutu, niddibattu u naraw naqra kif ovvjament iktar jisimgħu lili neqret fuq l-andament tal-McLaren imma insomma dik storja oħra. Jiena naħseb Antonello, naħseb li daw kienu l-iktar żewġ suġġerimenti min-naħa tiegħi li ddaħħal iktar il-kampjonati tal-amateurs. Però ovvjament dawk il-kollega Robert Ewma kif ukoll li naħseb wasal iż-żmien kif anke l-futsal ikollu kemm jekk mhux botta risposta u jekk tibdix ikun hemm ir-riżultati wkoll. Naħseb nistgħu anke nitkellmu wara dal-programm. Mela nagħmlu Robert Ewma. Ejja ħalli naħdu Robert fil-diskussjoni Brady tista' tibqa' magħna lissa. Iva mela bil-qalb kollha. Ħalli wkoll indaħlu lil Robert magħna, Robert illi ser ikun qiegħed mhux biss joħsib il-futbol tal-Jask u tal-Iswan iżda wkoll ser ikun qed joħsib ukoll l-amiga Robert. Naħseb illi għadu qed jidħol sa dan it-tant l-Nabela, Two Legends u Glory Man United, grazzi lilek Glenn tal-appoġġ kontinwu illi tagħti lil din il-paġna, Robert illi għadu qiegħed jiġi konness qed naraw ukoll xi ħadd li qiegħed jipprova jidħol nitolbu jtina ċans ħalli nispiċċaw minn ma' Robert u minn ma' Brady. Robert qed tisma'na? Iva tisma'. Mela, Robert. Iva. Ma naraw ukoll l-istampa tiċċaqla. Mela, Robert. Qabel xejn, forsi tintroduċi għalilek innifsek. Mela, jiena Robert Ewma għandi 36 sena, passjonat fuq il-futbol ħafna. Parti minn hekk jiena president ta' 3 clubs fejn jidħol qasam tal-futbol. Qiegħed president ta' Mela, Robert qed tinqata'. Hello? Robert, qed tisma'na? Robert? Nismakom. Iva, Qed tismani? Hija issa aħjar.
Mela, erġej li xetli? Nek kont qed tintroduċi ruħek. Mela, jena kif l-ewwel Roberto għandi 36 sena, appassjonat ħafna mill-futbol jena, apparti minn hekk jena president ta' 3 timijiet tal-futbol, wieħed minnhom ħajkun qiegħed fl-Swan League, apparti minn hekk għandi tim tal-futsal tan-nisa. U tim ieħor tajjeb li t-tim tan-nisa tal-futsal minn dejjem kelli dik il-ħajra li noħolqu fl-aħħar inħoloq dan il-lig taħt l-Enemed u propju verament ħerqan biex naqra xoffri dan l-ewwel edizzjoni tal-futsal tan-nisa. Sewwa wis. Mela, ħalli wkoll x'ismu, Robert ukoll inti parti ta' Real Madrid. Iva. Fil-fatt ukoll se tkun qed tkoprilna ħaġa żgħira mill-Liga Spanjola. Kumma kienet jgħid Brejdi wkoll li nispeċi irrimarkalna illi se jkun hemm ukoll involviment tal-kampjonati amatorjali, isir involviment tal-kampjonati amatorjali, ninsabu ċerti li inti bl-involviment tiegħek fil-Jesco l-Iswan skur se tkun tista' twassal dan il-kontribut, le? Iva. Jiena ħabba li għandi it-tim qiegħed involut fl-Swan League, se nkun qiegħed hemmhekk ġifieri għal insegwi l-partiti kollha. Apparti minn hekk jiena paramedic ukoll fl-associations tal-Swan u nations verament interessanti bħala liga amatorjali huma ħafna dawk in-nies li jsegwuh. Sfortunatament ma kienx hemm biżżejjed coverage u innalla kienet il-kamra sportiva li urid dal-interess li nibdew niġbdu daqsxejn riżultati anke jkollna intervisti ma' presidenti, coaches, anke players fuq rigward il-kampjonati, nemmen li se jkun interessanti ferm. Sewwa wis. Mela, għax ma fil-ukoll impenjat band oħra, Robert, forsi tina messaġġ finali qabel ma mbagħad ħalli nagħlqu miegħek nagħlqu ma' Brejdi u morru l-mistieden li jmiss. Robert, l-aħħar messaġġ minn naħa tiegħek? Jiena ħerqan ħafna fuq dil-biċċa tax-xogħol. Nirringrazzja ħafna lilek ton li għamilt fija u għamilt fil-kollegi tiegħi wkoll. Nemmen li l-coverage li se nkunu qegħdin nagħtu se jkun abbastanza professjonali jiena. Eżattament. Robert, grazzi ħafna, nerġgħu nitkellmu f'programmi oħra li jmiss u nawgurawlek il-ħidma tajba qed narawk ukoll li qiegħed lesta xi summer li hemmhekk. Iva. Hello? Iva? Aw. Bħalissa qed isir Summer League kif qed tgħid int ukoll. Is-Summer League qiegħed bej 5 timijiet, hemm tim ukoll tal-MFA involut, fosthom timijiet tal-Mafa u timijiet tal-Swan. Santa Margherita qiegħda fil-quċċata flimkien ma' Żebbuġ Youngsters, warajja hemm Ħalqormi u l-Kottonera. Tajjeb wis. Ringrazzjak Robert, ħidma tajba. Grazzi intom. Ciao għalikom. Lejlet tajjeb. Mela, dakka kien intervent qasir minn naħa ta' Robert tista' toħroġ. Tajjeb ħafna, mela Brejdi biex ukoll nagħlqu minn naħa tiegħek kif qegħdin taraw ukoll ser ikollna involviment minn naħa tal-Swan darba u huwa wkoll importanti ma tantx stajna ndumu ma' Robert minħabba illi kellu impenni oħra. Brejdi, l-aħħar messaġġ minn naħa tiegħek qabel ma mmorru għal bniet milli jmisshom għal żewġ persuni li jmisshom jidħlu għal dal-programm tal-lejla. Mela, jiena ħanejt żewġ affarijiet.
l-ewwel qed inħeġġeġ iktar nies biex kemm mal-Kamra Sportiva jew f'paġni oħra li jkun hemm iktar ħeġġa l-volontarjat. Illum il-ġurnata l-ħajja li qed ngħixu hija maġla u stressanti u għal-volontarjat ġifieri naqas ħafna u naħseb li huwa importanti għal kulħadd li kulħadd isib dak il-ħin dak in-naqa' ħin biex jagħmel volontarjat li jkun ta' ġid. Tieni ħaġa looking forward ħafna għall-istaġun ta' Manchester United. Naħseb li jiena Berek Ten Hag fit-tmexxija naħseb li għamilna mxejna ħafna qudiem. Biss il-competition hija ħafna iebsa ġifieri għal staġun ieħor naħseb jiena purtroppo ħatkun iebsa biex nirbħu l-kampjonat, però naħseb jiena fl-aħħar sibna coach u ovvjament nispera li tmexxija ta' fuq u tgħinu għax naħseb nemmen li d-darba nistgħu naslu. Naħseb dak kollu proset tal-programmi u tal-paġna li tkun updated kontinwament minn naħa tiegħek u tat-tim kollu Antonello. Grazzi lilek Brady u ninsab ċert li ser tkun esit importanti għat-tim tagħna, il-YouTuber ta' Manchester United dal-waqt ġej. Voti qabel għandna mistieden ieħor. Nsellimlu u lejl it-tajjeb. Stand by. Grazzi Brady. Glory Man United. Good night. Grazzi Brady lejl it-tajjeb tista' ukoll. Noħroġ intu wkoll ħalli ndaħlu l-mistieden illi jmiss ħallejna jistenna ftit u appuntu issa se nitkellmu fuq xi ħaġa kompletament differenti minn dak kollu li tkellimna s'issa fuqu. Skużani wkoll jekk ħallejtek tistenna ftit. Sinjuri u sinjuri, Mark James, il-korrispondent tagħna fejn jidħol il-boxing u rugby. Imma naħseb illi għalissa kull ma sibna in-kwanta tal-boxing. Mark, merħba. Merba boss, kif inti? Kiena tajjeb grazzijiet kollha sew. Iva, prosi tal-programm dejt insegwik mill-bidu, prosi ġi. U wkoll grazzi lilek illi il-lejla grazzi lilek li lejla qed tingħaqad magħna u grazzi wkoll tal-interess li jurejt illi tidħol fit-tim tagħna. Qabel xejn biex dawk kollha forsi tisegwu l-programm issa min hu Mark James? Traduċi naqra wieħed? Alright, mela minnu Mark James fil-qosor jien preżenti immexxi l-Kumitat tal-Boxing ta' Malta tal-Professionals kif ukoll il-Kumitat tal-Amateurs qegħdin affiljati mal-World Boxing Council u European Boxing Union. Ingħaqadt mal-Kamra tiegħek biex jiena nwassal il-progress tagħna il-Maltin għax aħna fil-boxing għandna potenzjal kbir, meta ngħidlek kbir, isma' jien għandi 40 sena ħanalhom u inni fil-boxing minn mindu kelli 11 sena. Il-potenzjal li nara fil-Maltin illum il-ġurnata war li għandi 25 sena esperjenza nagħmilha mal-barranin. Il-potenzjal Malti, il-boxing, aħna għandna fejn nimxu. U grazzi għall-opportunità li tajtna biex aħna nkunu nistgħu noħorġu l-updates tagħna u l-vuċi tagħna. Fejn nixtieq immur minn hawn ovvjament dejjem nibqa' li noħroġ il-kelma tagħna biex nori dal-potenzjal kbir li għandna aħna fil-boxing. Huwa importanti li nkopru kemm jista' jkun sport smart. Ovvjament ma sfernix nkopru. Skużani, dan l-sports kollha illa li ovvjament ma kenniex biżżejjed korrispondenti u ninsab ċert illi bejn ukoll boxing se jkollu leħen fil-Kamra Sportiva bħalma diġà kellu fejn idħol boxing lokali. Minna oħra, se tkun ukoll qed tuħsib ir-rugby. Iwa, rugby wara l-sport tal-boxing jiena l-sport tiegħi huwa rugby. Għamilt ċertu żmien qasir fil-servizz Ingliż għax innofs l-Ingliż jekk ma jafux. Għamilt ċertu żmien fis-servizz Ingliż u jekk ma kienx boxing fl-istaġun tas-sajf kien rugby fis-staġun tax-xitwa u nibdew nsegwu l dan. Ġiet naqra ħażin għax kif ingħaqadt mill-Kamra kellna l-festa aħna hawnhekk fil-lokal u għandi ċertu commitment hawnhekk allura ċertu xogħol ħareġ naqra tard imma issa kif għaddietilna l-festa aħna ħankunu naqra konsistenti dak li qed noħorġu aħna minn kemm il-boxing u kemm ir-rugby internazzjonali u rugby
nazzjonali. Eżatt, importanti wkoll qed nitkellmu fuq sport ir-rugby illi għaw Malta iġib riżultati tajbin din is-sena wkoll. Jidhirli hemm it-tazza tad-dinja tar-rugby fejn il-holders li huma l-All Blacks żgur se jkunu qed ifittxu illi jirbħu it-tazza tad-dinja għal darb'oħra boxing internazzjonali. Xi ħaġa wkoll xtaqt nsemmina fil-dal-aħħar kien hemm xi ġlidiet interessanti ġewwa l-Ingilterra, kien hemm ukoll min għalija Eubank illi kien qed jipprova jaħrab minn xi ġellieda oħra, ma nafx hekk forsi tista' tgħidilna xi ħaġa fuqha. Mela, all right, okay, mela għal-rugby apparti li hemm il-World Cup, kull sena issir il-Four Nations Cup. Dawn huma l-Ingliżi jibbattaljaw bejniethom mal-Franza u l-Italja, jgħidulhom Six Nations Cup u ħankunu qegħdin ninsegwu dik ukoll, dik dawat tibda. Issa fuq boxing internazzjonali iwa mela bħalissa għax qed nitkellem bil-Malti ta' imma għandna il-WBC World Champion li qed jevita ċeba nies u ma jistax ikollna it-top heavyweight tad-dinja għandna jevita ċertu nies. Pereżempju, hemmhekk hemm għandek ir-rankings inti fil-boxing vol dir jekk jiena rank number 2, pereżempju għal nagħtu każ tal-kelma għall-konversazzjoni. Il-Anthony Joshua, jew il-Deontay Wilder, jew erba' oħra li hemm magħhom daw. Qed naraw li qed jevitaw u dawn huwa xi ħaġa li aħna bħala kamra sportiva ħanibdew nittakkiljaw biex nibdew nitfgħu il-pressure għax aħna bħala fans tal-boxing la hemm ir-rankings inti trid tiġġiet man number 2, trid tiġġiet man number 1. U din hija naf li xi ħaġa kontra l-għaqda tiegħi internazzjonali imma hija xi ħaġa li nħoss jien li għandi nagħmel il-vuċi tiegħi fil-raħal twelidi fil-pajjiż tiegħi. Fil-fatt ma naħsibx li qiegħed tagħmel ħażin. Mela l-aħħar ftit momenti Mark qabel ma nħalli tkun tista' tkompli diġà għattilna prattikament x'inti tistenna minn bil-permess tal-kontribut tiegħek fil-Kamra Sportiva l-aħħar messaġġ is-segwaċi tagħna. Ara, naf li ma kienx hemm skript li għadi u la tistaqsini dej ħanieħu l-opportunità boss. Għandna fama aħna tal-boxers li aħna ġellieda. Iva vera, m'hemmx kelma oħra fiha id-dizzjonarju Malti biex tajt boxer x'inhu. Imma boxer ħa ngħidlek jiena x'inhu. Boxer huwa tifel individwali, tifla individwali li hija dixxiplinata. U li l-kultura tal-boxing jew bħal tal-rugby jew l-kultura tal-contact sport fejn inti taqla daqqa u tista' just kif jgħidu l-Ingliżi shake it off, tfarfara. L-sport in ġenerali imma mort partikolari il-boxing u l-rugby fejn jinvolvi daw it-tip ta' daqqiet huwa mod ta' kif wieħed jista' jiddixxiplina ruħu li l-qoddim jista' jservuh ta' potenzjal li pereżempju jinnaf li jekk jgħidlek ħajntaqa' miegħek fid-disa, ħajntaqa' miegħek fid-disa mhux jgħaddu d-disa 20 u jgħidlek qiegħed fit-triq. ċertu affarijiet bħal dawn sempliċi l-isport bħal tagħna jilħaq lil kulħadd ir-rugby, il-boxing jilħaq level ta' kulħadd u li nixtieq nagħmel jiena mal-Kamra Sportiva huwa li nori mhux biss ir-rapportaġġ tal-riżultati għax ir-riżultati kulħadd jaf jagħmlu ejjew il-boxing u taraw ir-riżultat le. Imma nixtieq inlaqgħakom jiena ma' kull wieħed u waħda minnhom li hawn fl-isport tal-boxing u eventwalment la jkolli l-permess anka fir-rugby niklu ħanintaqgħu mal-individwali ħalli aħna nkunu nafu l-esperjenza ta' dak l-individwu x'qed ikun. Għax ħanajdlek esperjenza jew oħra ħatolqot il-ieħor jew l-oħra żgur fl-isport. U nemmen li għandna aħna nibqgħu ta' solidarjetà flimkien fil-għaqda sportiva fejn nibqgħu nitfgħu aħna id-disċiplina fuq in-nies. Ejjew fl-isport, toħx tgħidlex futbol, toħx tgħidlex boxing, ejja fl-isport, ejja fl-hawn. Ma trix daqqa fuċ-ċek, mhux problema, ejja fl-hawn, ejja fil-water polo, imma ejja fl-isport. Għala għax dal-pajjiż meta aħna niġu biex nirrepreżentaw il-bandiera tagħna, tgħix kemm aħna għandna bokka bihom il-bandiera u dik fuq
barranin nirbħulhom biss bil-bokka l għandna bil-bandiera tagħna. Wkoll hija okkażjoni anke biex nitalmu minn xulxin. I mean, kull sport għandek dik l-esperjenza li tista' titgħallem minnha. Sew jekk futbol, sew jekk Formula 1, sew jekk dart, sew jekk boxing, sew jekk rugby, water polo, jiġifieri hija intenzjoni tagħna anke bħala bord editorjali tal-Kamra Sportiva li iva nagħtu spazju lil nies bħalek Mark illi jikdbu fuq sports forsi mhux daqshekk popolari daqs oħrajn, il għaliex kif qed ngħidu mill-esperjenza tiegħek tista' tolqot il xi ħadd ukoll. Jiġifieri ser nkunu anke looking forward għal iżjed artikli u iżjed kontributi matul dan l-istaġun biex ukoll dan tip ta' sports ikollhom il-coverage li forsi media houses oħra mhux qed tuhom biżżejjed imma aħna fil-ftit tagħna u nippruvaw nagħtu. Mela Le, il-media houses oħrajn, il-prinċipali, dawk huma interessati fir-riżultati u hekk, imma aħna l-Kamra Sportiva l-udenzja tagħna ħanatuhom minn wara l-kwinti. Vuol dire dawk lill-mainstreamers ma jridux joru. Mela aħna x'ma jridux joru, ma jridux jaraw in-nies jinfaxxaw, ma jridux jarawhom jagħmlu l-warming up. Jekk ħanaqilbu għar-rugby aħna ħankunu in-nies li ħanatu Permettili sekonda aġġornament minn ġewwa l-Kosovo. Victoria Pilsen jiftħu l-iskor permezz ta' Rafju Dorozimi. Victoria Pilsen wieħed trid ta' xejn dan ifisser li jekk il-logħba tibqa' hekk ikunu ċeki li jiltgħu ma' Gżira United fit-tieni round fit-tielet round preliminari tal-UEFA Europa Conference League. Mark? Amin. Tista' tkompli. Tajjeb, volli dik li ħanatu, il-Kamra Sportiva ħatati eksklużività lil dawk li huma wara l-kwinti. Volli dak xi jsir fuq wara tal-changing rooms jew fuq wara tal-pitch dawk. U ħanintaqgħu aħna ma' key individuals fl-sports li jiena assoċjat magħhom bħala eżempju r-rugby jew il-boxing u ħanintaqgħu mal-atleti individwali ħalli ma tafx kif. Forsi dejjem inkabru l-isport tagħna. Esattament, u milli nistgħu aħna wkoll se nippruvaw nagħtu dan il-coverage. Grazzi Mark tal-li l-lejla ingħaqad magħna nitkellmu wkoll fil-ġranet li ġejjin ukoll forsi bl-interventi li jmiss tiegħek. Thank you very much, boss. Thank you. Grazzi lilek, saħħa. Grazzi tal-intervista. Thank you. Saħħa. Mela nistennew il-Mark joħroġ hemmhekk ukoll mela kif rajna hawnhekk. Victoria Pilsen jiftħu l-iskor fil-Kosovo. Qabel ma jidħol l-aħħar YouTuber, forsi nummer 5 minuti nitkellem jiena, din id-darba ukoll semmejna diversi sports li qegħdin inkopru u qegħdin nippruvaw inkopru qed nieħu pjaċir li dis-sena qed naraw ukoll ilħna ġodda u sports ġodda għaliex ukoll dan ikompli jiddiversifika il-kontenut illi aħna bħala Kamra Sportiva nippruvaw intellaw kontenut kollu bil-Malti għaliex jiena għall-inqas nemmen li aħna Maltin u għandna wkoll nkunu kburin bil-lingwa tagħna u wkoll matul il-żmien li ġej ukoll se nippruvaw ukoll fil-ftit tagħna ngħinu biex inkomplu nagħtu coverage il-diversi sports ta' min isemmi wkoll li s-sena l-oħra bdejna 3000 segwaċi u llum il-ġurnata qegħdin 5006. Is-sena l-oħra kont ġejt għamilt l-objettiv ta' 5000 segwaċi, objettiv li lħaqnieh bil-kbir, tista' tgħid. Mhux niftaħar max ix-xogħol illi t-tim tagħna għamel ukoll biex ikollna dawn is-suċċessi. Mela, għandna wkoll l-aħħar YouTuber illi qiegħed jipprova jingħaqad magħna l-YouTuber ta' Manchester United.
John Fenek illi nistgħu wkoll indaħlu ħalli mbagħad nkunu nistgħu nagħlqu inħeġġeġkom ukoll biex min għandu x'domandi x'jistaqsi jistaqsi wkoll sinjuri u sinjuri il-YouTuber il-ġdid ta' Manchester United John Fenek illi issa wkoll jinsab magħna però qabel xejn John ippermettuli wkoll li ngħid kemmtejn ta' ringrazzjament lill-YouTuber preċedenti ta' Manchester United Jude Kawki illi sena li għaddiet ukoll għamel xogħol impeccabbli fil-ftit limitat li kellu biex batilna l-videos kważi kull logħba. Jude, grazzi, però sar rasek li ma nistenni nsew kelli ma nilx mal-ewwel ċans. Żgur se nistiduk fuq botta u risposta biss għall-istaġun 2023-24 John Fenek, il-YouTuber ta' Manchester United. John, nsellimlek l-ewwel net. Nsellimlek Antonello lilek u t-telespettaturi kollha. Ninsab ferqan ħafna għal din l-esperjenza ġdida tiegħi fuq il-programm tiegħek. Mela, qabel xejn biex nisaqsi wkoll l-istess domanda saqsejt il-sħabek l-oħra li daħlu qablek. Menu John Fenek? Mela jiena għandi 30 sena, fanatiku tal-futbol, fanatiku kbir ta' Manchester United, lokalment nissapportja lit-tim ta' Birkirkara, bħala sports ukoll insegwi l-Formula 1, imma minix daqshekk intis u qiegħed involut fil-Mafa fl-ewwel diviżjoni mat-tim tal-Marsa St. Michael's. Tajjeb wis mela għandna bniedem ieħor involut fil-kampjonati amatorjali qed taraw kif dis-sena inkluduhom. Jiġifieri għax kellna wkoll domanda għalihom. Manchester United is-sena l-oħra irbaħtu ħaltu t-tielet kondi, irbaħtu il-Karabaw. Iva. Matej naħseb armejtu l-Europa League dis-sena. Dis-sena mela biex inkompli fuq il-kummenti tiegħek rigward is-sena l-oħra lħaqna l-final tal-FA Cup ukoll tlifna mal-Manchester City. Nemmen li kienu aħjar minna però tajnihom logħba. Bħalek tista' tikkummenta kif anke l-Inter kienu tajjeb ħafna fil-final kontra l-Manchester City nemmen li anke l-Man United taw logħba lis-City. Skużani għax stejjaw il-festa. Qed nipprova nsib post naqra kwiet. Minnaħa ta' dis-sena l-United nemmen bl-ackwist li għamilna fejn bdilna l-goaler Onana flok De Gea. Akkwistajna lil Mason Mount li jinxifti ċettiku dwar dak l-ackwist però nemmen li ħajjiswina. U kif ukoll issa qegħdin niffinalizzaw tista' tgħid uffiċjali trasferiment ta' Hojland fl-attakk nemmen li ħajkun ackwist tajjeb ħafna, rajni ftit fis-Serje A skorja 9 goals, però nemmen li fl-Ingilterra ħajuri xjaf. Jattiku fuq Mason Mount, il-qatzna ħafna bija. Iva, jiena xettiku minna ħatija jela liex, jela fl-istess pożizzjoni ta' Bruno Fernandes. U ovvjament kif kulħadd jaf Bruno Fernandes, issa din is-sena wkoll ingħata tal-faxxa. Mhux xi plejer li tista' tgħid ħadd toħodlu postu. Però Mason Mount jista' jgħin ukoll fil-pożizzjonijiet ta' Fred għandek il-Eriksen f'dik il-pożizzjoni wkoll, però nemmen li Mason Mount li kellu staġun daqsxejn dubjuż ma' Chelsea ħanajtek għaliex ma tantx kienet jilgħab is-sena l-oħra. Nemmen li forsi l-qudiem jista' jkun ackwist li jista' jkun ta' għajnuna wkoll għall-klabb tagħna tal-United u xekk. Eżattament, qed naraw ukoll li għandna xi kummenti Darren Craig partitarju ta' Newcastle qed jgħidilna Valentino Livramento here we go. Naħseb xi akkwistit minn it-tim ta' Southampton. Eżattament, Darren ma nafx għadek xi tarana, nisperaw li jew inti jew sħabek ta' Newcastle taċċettaw l-istedina li għamilnilkom għal-ġimgħa d-dieħla. Jien nemmen li timijiet tabottaw risposta. Nemmen li timijiet kan Newcastle din is-sena ħajkunu ta' sfida
għal mhux għall-kampjonat, però ħajatu sfida denja lit-timijiet kollha. Eżattament. Għandek in-Newcastle kif qal Brady ukoll ftit qabli għandek timijiet kollha ta' ċertu kwalità li kollha jistgħu jagħtu logħba lil kulħadd. Fl-Ingilterra dak hu sabiħ li mill-ewwel tim sal-aħħar tim kulħadd jagħti logħba jilgħab ma' min jilgħab fl-opinjoni tiegħi. Jidher il-wasla tal-YouTuber tal-United ukoll kif ħajjem naqra l-interess li issa tifhemma il-YouTuber kollega tagħna tal-Arsenal. Nsellimlu l-kert, Iva. Fej qed isaqsik x'taħseb fuq is-sitwazzjoni ta' Mason Greenwood. Nafu li l-bord tieħu deċiżjoni fuq qabel ma jara transfer market. Mason Greenwood, id-deċiżjoni qisha ħadd kompli titwal, però nemmen li qabel ma jibda l-kampjonat Ingliż, jiġifieri fi żmien il-ġimgħa d-dieħla nemmen li d-deċiżjoni tal-klabb hija ċara mhux ta' Ten Hag li Mason Greenwood fl-opinjoni tiegħi ħajkun inkluż mal-iskwadra kif kien qabel ma ġara li ġara. Sewwa wiss. U jekk tippermettili Iva. naqra speċjala vulkan issa x'ma nistax ma nsaqsikx naqra kummenti fuq it-tim segwinti bil-Gara, kont sfortunati fil-konferenz imma dis-sena nemmen għall-inqas jiena illi l-Stripes kapaċi jkunu l-avversarji numru wieħed l-Spartans. Ma nafx taħsibx bħali. Naqbel, però ovvjament bl-avvanz ta' gżira għat-tielet round tal-Europa League finanzjarjament nemmen li t-tim tal-gżira li neħħa l-aqwa players li kellu u minn hawn nawguralhom illa għaliex issorprendewna. Nemmen li t-tim tal-gżira fl-aħħar xahar ta' trasferimenti għandu ċans isaħħaħ l-iskwadra tiegħu biex flimkien ma' Birkir Kara jagħtu sfida denja lil Ħamrun plus li t-tim ta' Ħalbalzan ramma tajjeb ukoll u ramma bil-aqal. Esattament. Mela, naħħa żewġ domanda qabel ma wkoll Iva. nagħmlu l-intervent tiegħek tagħna miegħek għallejla. Mela, x'qed tistenna minn dan l-istaġun? Sew bħala partitarju ta' Manchester United kif ukoll bħala YouTuber. Mela, bħala partitarju ta' Manchester United nixtieq li jkollna tim kompetittiv u nkomplu nibnu fejn ħallejna s-sena l-oħra. Li min-naħa tagħna t-tim jista' jkun sfidant mat-timijiet nemmen li hemm kapaċità u kwalità li nkunu ta' sfida denja l-timijiet bħal Manchester City, Arsenal, Liverpool u Chelsea. Nerġa' nsemmi timijiet bħal Newcastle qegħdin hemmhekk ukoll, wieħed ma jistax jiġħad il-fatt li s-sorpriża tal-Leicester City fl-2016 xi darba hija terġa' tirrepeti ruħha. U bħala YouTuber looking forward ħafna li naħdem ma' dan it-tim tant motivat bis-saħħa tiegħek u bis-saħħa tal-kollegi tiegħek insellem il-Mark, il-Kert u l-kollegi kollha tagħna anke għal dawk il-ġodda bħali li jsibu ċans u jagħtu dak kollu li jistgħu biex jipparteċipaw f'dawn xandir id-diretti li wieħed jista' jgawdi u wieħed jista' iżomm ruħu informat bihom. Mela, l-aħħar messaġġ li forsi tixtieq tgħaddi lis-segwaċi tagħna, sadattant ukoll grazzi lil Manuel Cardona li qalilna proset. Grazzi wkoll lilek tal-appoġġ kontinwu li tagħti il-paġna tagħna Manuel. Il-messaġġ tiegħek lill-segwaċi tagħna jekk jogħġbok? L-aħħar messaġġ nieħdu pjaċir bil-futbol, insegwu l-programmi Facebook li ħankunu qegħdin nagħmlu aħna. Jiġifieri kull ġimgħa, kull jiġifieri kull tip ta' sport li qed tista' tgħid kważi kull jum ħadd tkun qiegħed tippreżenta. Nħeġġeġ aktar telespettaturi li jingħaqdu magħna u dejjem inżommu f'moħħna li ftit sportività sabiħa, però l-pika u l-mibeda mitajba l-ħadd. Jiġifieri nixtieq nagħti dal-messaġġ biex nissapportjaw lit-timijiet tagħna, niċċajtaw flimkien, nagħtu l-botti, nagħtu r-risposti, però nkunu rispettabbli ma' kulħadd u xekk. Il-pika u l-mibeda mhix posta f'dawn l-affarijiet. Importanti huwa li jinżommu r-rivalità fil-ground
jew fit-trakka jew Eżatt, dana kulħadd ħajirbaħ, kulħadd ħajitlef tul l-istaġun kollu. L-importanti li ovvjament nirrispettaw l-opinjoni ta' xulxin u xekk. Tajjeb wisq, mela, grazzi Ġan ukoll sejrin naraw fil-ewwel id-debut ta' Ġan ħajkun fis-16 ta' Awwissu wara l-logħba bejn Manchester l-logħba United u tal-Wolves. Wolves. Ekku, Jiġifieri u minn hemmhekk jibda ukoll iva, nibdew ir-rotina ngħidu hekk. eżatt. Tajjeb Grazzi ħafna. Ġan. Insellem lek Antonello, nsellem lil kollegi kollha tagħna u nsellem lit telespettaturi kollha u nagħtikom il-lejl it-tajjeb. Grazzi ħafna. Tajjeb wisq, grazzi Ġan ukoll nistennew illi l-aħħar YouTuber joħroġ ħalli nkunu nistgħu wkoll nagħmlu winding up ilna satej u l-ħin onestament jien ma rajtux għaddej. Is-satej vollieri li kellna biex nippreżentaw il-membri tal-panel u l-YouTubers u kollegi kollha ġodda illi għandna. Mela, qabel ma nagħlqu b'mod uffiċjali, ser inlaqqakom ma' programm ieħor illi ser jibda joħroġ jew il-ħamis jew il-ġimgħa li fuq fih da se jkun inkorporat jew ma' Migżom jew ma' Botta u Risposta jew mal-lejla bħalma ħajġu lejla f'tal-programm ukoll se nkunu qed nipprevedu il-programmi kollha li ser ikollna fil-ġimgħa ta' wara mill-ġimgħa sal-ħamis tal-Kamra Sportiva għaldaqstant issa vollieri naraw dinna il-klip qasira fejn ovvjament se noħorġu l-programmi kollha ħajkonna l-ġimgħa d-dieħla jekk forsi hawn min irid jgħaddi xi kummenti finali jgħaddihom ħallu wieġbu ħalli mbagħad inkunu nistgħu nagħlqu wkoll dina x-xandira. Imma issa nipprevedu l-programmi tal-ġimgħa d-dieħla. Merħba għal-programm nipprevedu l-programmi tal-ġimgħa d-dieħla. Matul dan il-programm, il-Kamra Sportiva ser tkun qiegħda tintroduċikom mal-programmi kollha li ser nkunu qed noffru minn ġimgħa għal ġimgħa. U llum ser nkunu qed intukom il-programmi li l-Kamra Sportiva se jkollha bejn l-4 u l-10 ta' Awwissu li ġej. Għada l-ġimgħa fit-8:30 Mark Cambry ser jkun qed itina video fejn fih ser jkun qed isellem lil Gianluigi Buffon, ex-goaler ta' Juventus u Parma u tat-tim nazzjonali Taljan illi ħabbar li ser jirtira fit-tmiem l-istaġun li ġej. Din ix-xandira se tkun xandira irrekordjata. Nhar it-tnejn fit-8 mbagħad jiddebutta fuq in-netwerk tal-Kamra Sportiva il-YouTuber ta' Arsenal Kirk Cambry li se jkun qed jagħti r-reazzjoni tiegħu fuq il-logħba bejn Manchester City u Arsenal, il-logħba tal-Community Shield li se tkun intlagħbet fil-ġurnata ta' qabel. Din ix-xandira se tkun waħda irrekordjata. It-tlieta mbagħad fit-8:30 Wayne Micallef u Andrew Zarb ser jkunu qegħdin jingħaqdu magħkom x'xandira diretta biex jagħtu rendi kont ta' dak kollu li ġara fl-ewwel parti tal-kampjonat dinji tal-Formula 1 illi bħalissa qed jiġi iddominat minn Max Verstappen u minn Red Bull. L-erba għal-ħabta ta' 9 l-editur Antonello Abela jirritorna f'xandira diretta fit-tmiem il-logħba ta' ħbiberija li Inter se jkunu qegħdin jilagħbu ġewwa l-Awstrija għand Red Bull Salzburg. Fejn fiha l-editur se jkun qed jgħaddi l-kummenti tiegħu rigward it-tielet logħba ta' ħbiberija illi t-tim ta' Simone Inzaghi se jkun qiegħed jilgħab matul dan is-sajf b'preparazzjoni għall-kampjonat Serje A 23-24. Fl-aħħar mhux l-inqas nhar il-ħamis 10 ta' Awwissu fid-9 jibda programm Botta u Risposta għal dan l-istaġun fejn l-editur Antonello Abela, il-mistieden residenti Roberto De Brincat u l-mistednin l-oħra li ser ikollna matul dan il-programm ser jkunu qed jgħaddu analiżi fuq il-Premier League Ingliż illi ser jibda appuntu il-ġimgħa 11 ta' Awwissu.
Infakrukom illi dawn il-programmi fit-tmiem il-xandira tagħna ikunu kollha disponibbli għalikom fuq il-YouTube channel tagħna tal-Kamra Sportiva. Irreġġixkom biex tidħlu, tagħmlu subscribe ħalli hekk ma titilfu xejn mill-kontenut kollu illi nkunu qed noħorġu minn ħin għal ieħor fuq in-netwerk tagħna tal-Kamra Sportiva. Mela, hemmhekk ukoll rajtu l-programm li ħajkollna fit-tmiem matul il-ġimgħa li ġejja għat-tournament ieħor mill-Kosovo qabel ma nagħlqu drita wieħed Victoria Pilsen wieħed it-tim ta' Kosovo iġġib id-draw fit-92 minuta permezz ta' Blair Krasniki għal daqstant ukoll il-kurzità tas-supporters ta' Gżira United biex jaraw ma' min imisshom jilagħbu il-konfronti tagħhom fl-Ewropa ser tibqa' għaddejja, ser tikber ukoll fadlhom nofsi oħra biex jistennew sakemm nkunu nafu ukoll min ser jisfida lil Marus fil-kompetizzjoni fil-prosegu tal-UEFA Europa Conference League. Jemma ħdej Spencer nispiċċaw hawnhekk ukoll. Nispera li ħadtu biċċa bil-programm tal-lejla, nispera li wkoll kena l-okkazjoni niltaqgħu mal-akkwisti kollha tal-Kamra Sportiva għal dan l-istaġun il-ħidma issa tibda hawnhekk għat-tim kollu tal-Kamra Sportiva għalija, tim tal-production u għall-komplement tal-korrespondenti. Marti wieħed ċejt is-sena f'isem it-tim tal-Kamra Sportiva sewwiet illi il-commitment tagħna fejn jista' ser ikun qiegħed hemmhekk. Jiena min-naħa tiegħi bħala editur nispera li din is-sena jirnexxieli immexxi t-tim ukoll għal tragwardi prestiġjużi. Is-sena l-oħra irnexxina intervistaw ukoll plejer tal-kalibru ta' Ivano Bordon. Dis-sena se nkun qed naħdem biex inġib iktar intervisti ma' champions tad-dinja, personalitajiet minn barra, eccetera. Nisperaw ukoll li jirnexxielna għalkemm dik ma tiddependix minna biss. U mill-bqija qegħdin nippjanaw li jkollna qisu mal-Bejri il-botta u risposta mixow, programmi relatati tal-Formula 1, UEFA Euro 24 fejn se jkollna l-programmi wkoll fuq il-tazza li ħassir ġew Ewropea ħassir ġewwa l-Ġermanja qed nippjanaw li jkollna qisu mal-150-160 programm din is-sena. Aħna ħanagħmlu li nistgħu biex ntellaw dejjem programmi kontenut ta' livell għoli u li nisperaw ukoll ikunu jogħġbukom ħalli wkoll intom is-segwaċi tibqgħu magħna u tħajru sħabkom jingħaqdu ukoll ma' din il-paġna. Jiena issa m'għandi xejn iżjed xi nżid ħlief grazzi tal-li segwejtuna llejla. Antonello Bella tikom il-lejl it-tajjeb, jiena narakom l-erbgħa għal reazzjoni tal-logħba bejn il-Red Bull Salzburg u l-Inter. Ħudu ħsieb!